Ma titħolx fi xjenza l-flus. Għaliex għandna ħana nippreġaw l-ekonomija above everything else. Bħala umani, we have not yet lived up to our potential. Għandna idea ta' progress, ma xi fisser dal-progress fejtu wassalna. Naħseb Malta rridu mmorru lura għas-sens ta' komunità li tlifni ħafna. Jien għamilt 15 sena minn riċerka. Ma d-dinja ta' xjenza hija cutthroat immens. Għalija fejtlu l-flus u flus jikkontamina kollox. Ma driver, profit incentive. Il-podcast tal-lum ma' Robert Formosa. Robert Formosa studja affarijiet li għandhom xaqsu mal-ġeni, però wkoll is-soċjoloġija, allura ħanitkellmu fuq ħafna affarijiet diversi. Però t-teżi tiegħu kienet fuq l-anomija. Ġili tkellimna dwarha fil-podcast, l-anomija hija xi ħaġa li kien jitkellem dwarha Durkheim meta s-soċjetà titlef in-normi tagħha. L-individwu x'effetti ikollha fuq. Qabel ma nibda, nixtieq nirringrazzja lill-kumpaniji illi jiddeċidu li jappoġġaw dan il-podcast li tuna s-support. Dawn il-kumpaniji huma l-Alberta, ħbibtana tal-Garmin, l-ISS, Pata Artisanal kif ukoll Browns, Maypole, Melita Defender u wellbees.mt. Unfakkar il-Business Labs huwa l-post fejn aħna inġestixxu minn hemmhekk l-affarijiet kollha li għandhom x'jaqsmu mal-podcast, mal-każin u għal-daqstant jekk qed titfittxu uffiċċju għall-ġurnata, għall-ġimgħa jew li tużaw perjodikament, pereżempju, huwa post eċċellenti. Fakkar ukoll il-każin li ħajkun qed ixxandar darba fix-xahar fejn ħanġibulkom l-iktar dibattiti eċitanti fejn intom tistgħu tivvutaw, tistgħu tarawhom live fuq il-YouTube tagħna u fuq il-YouTube ta' Times of Malta wkoll li minn hawnhekk inselli għalihom. U nirringrazzja dejjem minn qalbi lilkom il-Patreons illi tagħtu s-sosten tagħkom li intom il-komunità kemm hawnhekk kemm il-każin mingħajrkom assolutament sarħoraskom mhux fattibbli. Għal daqstat min jixtieq jingħaqad ma' din il-komunità patreon.com/John Malija. Issa ħanibdew jien u l-ħabib tiegħi Patreon ukoll Robert Formosa. Robert Formosa. Hello. Comment ça va, Robert? Bien, bien. Issa mhux naqbdu nkunu formali l-ewwel nibel offajna u issa. Le, kif trid. Tajjeb. Ma isma' kif int? Għaddejn. Naqra jek hekk xin afgat. Imma mort il-ġirja? Mort, żgur li mort l-istja kondiġġena. Kemm ġejt? U le sija kollox. Ma tax kelli ċans, market tistenni biex nieklu, ġifieri taħammur ġirja ma lajr niġi nsajjer nieklu. Hija parti kbira ma' ħajtek u inti Neċessarja. Neċessarja. Għalfej. Għax kolli ħafna enerġija nervuża ma noħroġiex b'xi mod, kull filgħodu niġri saret rutina. Min fej tiġi din l-ansjetà jew daw il-nervi? Ma nafx, le naħseb just pure adrenaline surging that just needs a release. Ma naħseb, ikolli ħafna ħsibijiet, il-ġiri jgħini ħafna l-proċess ħafna affarijiet li qasam kun naf jimbihom. Jgħini ħafna ġifieri. U għed terapija tiegħek? Huwa forma ta' terapija. Fost ħafna affarijiet oħra huwa forma ta' terapija, definitely. Mela qabel ma nagħmlu psikoanaliżi ta' Robert Formosa, ma inti ġejt hawnhekk biex nitkellmu fuq fost affarijiet oħra fuq l-anomija. So. Inti għamilt teżi fuq l-anomija, però inti by training għadli jista' titlu x'inhu? Il-PhD tiegħek fuq xiex kienet? PhD tiegħi fuq genetic predisposition of pituitary tumors in the Maltese population. Ma tantx għandna x'taqsam mas-soċjoloġija, ġifieri by training biologist, xjentist fil-ġenetika, mediċina, affarijiet hekk ġifieri. U allura fejn digressjoni? Kont naħsibha jiena ġejla law fil-verità ħsibta di. Jiena f'studjus tal-ħajja, ġifieri I am fascinated by anything and everything. U minn dejjem affaxxinawni il-behavior tan-nies. Tu biż affaxxinani il-behavior tiegħi għax jien vera kont nitkellmu dal-għodu bej kif naħseb u kif naġixxi hemm baħar jaqsam. Tifhimni? Allura asawer. Le aware. Asawer. Ku ħafna aware, ma wis aware. Tista' tina eżempju? Nkun f'sitwazzjonijiet fejn ġibru b'ċertu mod wara ngħid ma jien minix hekk, sens għaliex ir-react jgħid b'dak il-mod. Imma tista' tina eżempju ta' meta tagħmilha di? That's a good question.
hija eċċessivament personali mistoqsija. Le, għasaċejt, niprofa naħseb f'xaħġa, per eżempju, dejjem najt mux taħalli n-nies they get under my skin, un-bad they get under my skin blikraħ. Najt u liħan injoraħ dak li kun, u stra nispiċċa nfuska ruħi u nidħol għal xaħġa li ma kellix bżon Xini nidħol. l-axħar ħaġa li ma kellix taffetwak imma Xaħat jisemmi li Trump tweġġa. tħobbu ħafna. Għot najlek nħobbu. Meta nis jiprofaw jġustifikaw ċertu affarijiet għax daw kamlu ek u daw kamlu ek. Argument li weġġani ħafna. Xinu l-iktar argument li jdejaq li kajnek dwar Trump? Le, jġustifikaw li per eżempju palissa din might is right, palissa t-nħuas li d-dinja sejrin li l-em, u jġustifikaw għax id-dinja dejjem kienet ek, tifimni, u għax aħjar l-Amerikani mill-li xaħtiħor, mill-li r-Russi u ċ-Ċinizi. Mistax naqdu naqblu li in generali might is right is not the way we should be going, maybe. Affarijiet hekk, u mbagħad nispiċċa nidħol f'ħafna argumenti, jien forsi Fejn tara sejra allura dil-biċċa xogħol? Tal-might is right. Le, naras sejra. Tipo inti taħseb li pereżempju l-Ewropa għandha tagħmel mezz li tarma ruħha? Definitely. Le, iva u le, mela, Stan, in an ideal world. Issa dan jiena nitkellem ta' idealist, nikkonsidra ruħi idealist. In an ideal world, memx bżon ta' weapons. So, we live far from an ideal world. So, in-neċessita tajt li l-Europa għanda bżon tarma ruħa. Nemmen ħafna li kiku idealment frak il-flus noqdu nufqom fi ċuċati ta' armi, nufqom fi xienza, nufqom biex nukkuraw il-kanċer, per eżempju. Marda li la isna npruvaw nsibu l-kaptu taħħa, tiħu ħafna nis, tweġġa ħafna nis, għalix maħnix qed ninvestu ruħna u ġisibna f'daw l-affarijiet. Qegħdin bej Putin fuq naħa. Naħa l-oħra għandna ilda li kien dan il-pajjiż li kien alleat tagħna, anzi terġa' security tagħna miftemin magħhom biex tuwilna issa tgħidilna fil-li jgħidilna tinbiċċa minn Greenland, fil-li isma' jekk jattakkaw fidejkom. Naħseb kif ġiet riorganizzata d-dinja naħseb li l-Ewropa tagħmel tajjeb tiftaħ għajnejha. U tara kif se tiddefendi ruħax. Fl-aħħar mill-aħħar jekk inti qiegħed ġo playground ta' bullies, jekk ma titgħallimx ta' tidaqtej ta' polment ukoll, il-problema ħajkollok tispiċċa. Bes in lej 1984 insomma. Le. Meħ jien m'iniex daqshekk distopiku ma nistgħu. Le, ma ta' ġansi maħniex il-bota 1984 bbażat fuq li jkollok 3 spheres of influence. Dik l-analogija. Hemmhekk sejrin, pratikament, in that sense, mhux ħalli d-distopja l-oħra fuq il-double speak, kważi hemmedin ukoll. Ġifieri, hemm ħafna affarijiet li qed nersqu lej l-hemm ġifieri. Imma d-dinja li jien personalment ma toġobniex fejn sejra d-dinja. Imma dik hija ħaġa personali. Nibdew nitkellmu naqra fuq x'nafu dwar id-dinja li forsi perturbak u nistgħu nibdew niflu problema jew oġġett. Niskutu tinżaw bil-mod. Mela l-anomija, inti mbagħad mela, inti mill-ġenetika dak tikonna qed nippruvaw nispjegaw. Mill-istudju tal-ġenetika li kienet il-PhD tiegħek inti ddeċidejt li ħadd tistudja s-soċjoloġija b'interess partikolari fuq l-anomija. Ma spjegana waħda l-anomija x'inhi. L-anomija hija fenomenu il-Grigi ħarġu bija fil-verità, un badder kojm naħseb reġa ħarġa fil-pubbliku bħala studju. Imma essaċ tfisser meta inti għandek soċjetà li jew għax tgħaddi minn żmien ta' tibdil malajr fejn qasir. Jew għal xi raġuni esterna titlef sens tagħha nifisha, titlef ħafna minn normi tagħha, titlef ħafna qisu mill-liġijiet minn dak li jaqgħadha bħala soċjetà. Mbagħad l-individwi fis-soċjetà jibdew ħossuhom mitlufin għax int id-direzzjoni f'ħajtek ġeneralment tittielek is-soċjetà. Aħna bnedmin speċi ta' annimal li ngħixu b'dak li naraw li qed jiġri għadarna, inti jekk tara n-nies madwarek qed jagħmlu ċertu affarijiet, ġeneralment tispiċċa tagħmel xi ħaġa bħalhom. 99% of human beings ngħixu li dawk qed jagħmlu hekk, let's do that. Ġifieri fl-istorja fejn nafta Malta kienet normali, inti tmur l-iskola, l-università, xogħol, dar, tfal, bum. Tenni, dak l-ordni tal-ħajja bil-mod jisfaxxa ruħu li fejna fl-università m'għadix
Żgur naħseb ta' kollha kważi kollha naqblu m'għadix ċertifikat ta' xogħol jew xogħol li jħallas ħafna. Ħafna nies jgħidu jekk tmur fix-xogħol speċjalment issa bl-AI, xogħol ta' lidejn jaf irendi iktar u aktar safe, pereżempju. Iktar safe termini ta' kemmu Stabilta, kemmu stabli. kemm issib xogħol, kemm jaf irendi xogħol. Però naħseb xorta għatem, nimmaġna li xorta għatem korsijiet illi irrendu ħafna ġvirek, per eżempju, nimmaġna tagħmel jinnaf xi tip ta' kirurġija, xi tip ta' inġinerija. Imma mhux kollha jsibu xogħlijiet. Teħni, jien niftakarni meta ġibt il-PhD, insomma, mort. Però on average, in-nies illi morru l-università naħseb jaqgħu iktar flus, on average, minn nies li ma marrux. Naħseb ma tantx issib informazzjoni fuq għadi, għaliex, għax minn ma jmurx l-università kemm jiddikjara. Wow, jien ma morx l-università, mur ħammeċ ħaqqal qaħbiċ. Fil-każ, jekk qed iweġġa' sensitivitajiet tan-nies. Le, tiegħi, ħallik minn nies, x'għalajni minn nies. Meta Jien ma kont morx nibni, l-università. ma nafx kemm nies qalu li bl-irċevuta jew bl-arċevuta. You know what I mean, ġifieri. Jekk niġu għal da, ma nafx kemm il-darba ħriġ mill-uffiċċju ta' xi tabib illi wkoll jgħidlek, mbagħad nibatilek fis-sens naħseb dik hija problema kulturali Maltija, ma naħsibx li hija problema ta' neċessarjament ta' klassi, naħseb għandna relazzjoni pjuttost ambigwa mat-taxxa sfortunatament. Baj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Mela. Konet ngħidu li Malta kellha dan il-perkors. Ngħidu ta' tmur l-iskola, tistudja, tmur l-università, issib xogħol familja, happily ever after. Essenzjalment. Forsi kollok, per eżempju, hobby, tibni l-presepi fil-miliet, jew għal-banda tmur tarma, għal-festa tmur tarma, da tip ta' affarijiet. U issa tajt li dawk in-normi qed jiġu sfidati fuq livell tettoniku. Ekku. Jina sibu għad iktar fil-font li jgħalla. Ukoll. Għasab innuqqas ta' reliġjon fil-ħajja ta' kuljum ħassejni ħafna Martin minn mod personali ħassejta fis-sens ittik ċertu stabilta fejna fil-kunar taħat mort il-qoddis, ċertu rutina, ċertu stabilta, timlilek ħafna vojt fil-ħajtek fej inti meta jiġrulek affarijiet, emma Alla jimlilek dik il-għaliex. Tenni, m'għandekx għalfej jissolvi dik l-għaliex, għax inti tħalli fidej Alla. Illum dik l-għaliex nipruvaw nfittxu ħafna postijiet. Tenni. L-għaliex ta' xiex, per eżempju. Ta' kollu, ħaġa li Alla ta' ħajtek. Mela dak huwa l-għaliex kbir, l-għaliex ta' ħajtek, jew? Batem l-għaliex ta' dinja, għaliex jinqalaw l-affarijiet jinqalaw, għaliex jinqijataw mhux fej ħsibt li ħankun, per eżempju. Il-ħajja mimlija għaliexijiet. Il-verità li probabbli bħala xjentistu naqbni dem agnostiku nemmen li l-għaliex qas jeżisti. L-għaliex tal-ħajja, pero għaliex per eżempju John Mallija mhux iktar senjur nafa. Għas-saħħa tal-argument. Jiġri hemm affarijiet li huma. Hemm affarijiet tista', ma again jimlowlek ħafna dawn li xjat. U Alla kien jimlilek pereżempju kien tistaqsi għaliex John Mallija mhux senjur. Alla kien jgħidlek għax Alla ma jridek senjur. Easy, simple, lest. Ma naċċettax. Għalhekk ma temmenx. Le, żomm, għalek li ma nemmenx falla. Jiena agnostiku. Agnostiku tfisser li ma temmenx. Indeċis għalissa. Undecided. Eżatt. Però aktar naħseb li jiena fascinat il-fascinazzjoni tiegħek aktar bil-psike. Tipo x'jiġri mill-psike wara. Ġifri, għal żmien twil kont perswas li l-psike hija fenomenu li timbet mill-firepower li għandna f'moħħna. U il-konsegwenza hi li kollok psika li hija konxa tagħha nifisha u fl-istess ħin hija l-attur u l-osservatur. Ekku. Mera tares li mera. X'inhu? Mera tares li mera. U tinħoloq din il-feedback loop ta' komunikazzjoni. Però l-għallu kien ħan instema di għal fuq sajjan tajba. L-ħanajt issa. Għatmatta naħseb. To be honest, kurjuż jien ukoll għax jiena semmek wasalt, ma jien wasalt sa fej il-mera tares li mera. Għadin feritum. Le, jiena nikteb kull-jum il-ħolm tiegħi biex nara il-patterns, biex nfittex il-patterns.
U apparti li emerġu patterns u temi interessanti ħafna u la darba tibda tifhem naqra l-lingwa tal-ħolm, tibda tifhem il-psike x'qed tipprova tagħmel. Il-psike bażikament fil-ħolm għalmenu l-interpretazzjoni tiegħi u l-esperjenza tiegħi hija li waqt li tkun rieqed tkun tipprova toħloq stasis. Sewa ġifieri tkun ġurnata attiv, tibla l-imbarazz ġo fik, tidħol f'konflitti, titħaq, tagħmel arranġamenti ma' nies u tkun attiv il-ħin kollu. Però m'intix essenzjalment tosserva għax il-ħin kollu qiegħed f'attività. Meta torqod, il-psika tirrifletti fuq dak l-attività u tkellmek b'din il-lingwa li hija simbolika ħafna. Ġifieri, apparti li jiena u nikteb il-ħolm kuljum nara patterns li identifikajt fil-karattru tiegħi u f'ħajti illi għenuni biex nagħmel ċertu bidliet. Però mbagħad ġraw li numru ta' affarijiet li kienu vera strambi, mela waħda minnhom. L-iktar waħda nħasseb stramba. Ħlomt illi ħabib tiegħi li kont li ma nara xi 10 snin. Rajtu f'ħolma. U il-ħolma kienet, mela, ħabib tiegħi li kont li ma nara xi 10 snin rajtu f'ħolma u l-ħolma kienet illi qed naraħ ġej b'van kbir abjad jitlu għalih il-pulizija iwaqfuh, jitlu fil-van, jisibu l-drogi, jarrestawh, u mmur naraħ waqt li jkun qiegħed il-qorti, u mbagħad ikollna konverzazzjoni fil-qorti. Dakinhar, meta nistembaħ, niddeċidu ħammorru niklu. Ġo restorant, illi ma kontx naf li dal-ħabib kien jaħdem fih, ma mort fih dal-restorant. Kif impoġġu jitfaċċa dal-ħabib, għatlu l-lustra, għatlu għastemmen, għatlu dal-lejl l-ombik. Għalli ħallini, bro, għalli dal-lejl kienu għet jiġbruni u għalli l-istoria li rajt. Voldiri, jiena minn din l-anomalija x'nista' nagħmel? Diffiċli ħafna. Diffiċli. U x'għaltlek fuq il-psike li jiġri wara? Li l-psike mhix konfinata għal-materjal. Potenzjalment. Potenzjalment. B'xi mod hija intertwined ma taħat ieħor. Isma' lura l-anomalija. Isma' dira per eżempju duħu l-kelba timxi il-majestral. Sewwa fil-għaxijiet ma fx tmurtux majestral meta tinżel ix-xemx. Il-kuluri huma ċarda tal-bliħ. Nista' nagħmel sigħat inħares lejhom dawk il-kuluri. Imma ngħid għaliex jagħmlu bija dawn il-kuluri. Għaliex ma nassumix li hemm xi tip ta' għax ħafna affarijiet fil-bniedem li jortuħ għandhom x'jaqsmu b'xi mod ma tawna xi abilità to survive. Sewwa għalhekk inżommuhom ċertu behaviors. X'inhi l-fascinazzjoni tagħna bl-isbuħija b'ċertu affarijiet li ma tantx jidhru li huma relevanti ma' survival. Jisa jew għadni ma skoprejtx dik il-ħaġa, ma fejn naf għaliex meta nisma' l-mużika jien nara l-kuluri jisfnu. Literalment dan nara patterns ġifieri. ċertu affarijiet li tuk taħseb stjament, there seems to be something else to this, U għalek agnostiku? Ifimni naħseb biex tkun ateist tkun altru naqra prosuntus biex tajt li jint ateist, għax ateist tajt zgur memx Alla. Għat ma stax, jien nishtiq ħafna li jeżisti Alla, najt zgur, jien nemmen anzi kważi li Alla jeżisti, maħna ma nistawx nifmuħ u kind of kif provaw jispiegaw l-na sissa muwix what the thing is. So, jista' jkun there is something out there, nixtieq ħafna li there is something out there, ma rajtx evidenza tagħha jiena sfortunatament xjentist u dikor. Jekk xi ħaġa li ma tagħmilx sens, diffiċli nifhimha jew nemminha. Tenni. Imma pereżempju bħal din l-istorja li għatlek. Naf li ma tistax tgħidli konklusivament, però trid tibda tibni ipotesi naħseb minnha. Jista' jkun ma nafx, jista' jkun per eżempju hemm xejdulhom teoriji fuq wave dualities, ġivinti tkun il-brain waves tiegħek ikunu issinkjaw ma' brain waves ta' ħadd ieħor. B'xi mod ikun hemm per eżempju hemm dil ħaġa li naħseb ħajpruvaw jużawha jgħidulhom. I'm going to ġek hemm xi physicist qed jarani, I'm going to butcher this ġifier blikraħ. Imma naf li pereżempju għamlu dal-esperiment fejn tieħu żewġ atomi
U daw l-atomi jkunu f'duality, jkunu b'xi mod linked. Sawa. Tibatom il-bot ħafna minn xulxin u daw għandhom spins. U sabu li jekk spin ta' waħda tinbidel, taffetwa spin tal-oħra wkoll. Anke jkunu miljuni ta' mili l-bot minn xulxin. Mela, Gary li se jagħmelu ħejħol ġewwa l-Gemini, ħajjati din id-diskrezzjoni. Quantum entanglement. Quantum entanglement ħassibilna l-ispjega tal-quantum entanglement u tajdlu delivered to me in a brief paragraph ideal for podcast broadcast. U rġa tal-ħawek, un-bat minn emmek naqra. U jek tkun vera pasta, sajdlu għajdi li bil-Malti b'aħnan. Jgħam il-bicċa xor mux għazin bil-Malti, Iċ-ChatGPT vera tijib bil-Malti. Għax l-lum saqsejtu cognitive dissonance tini għaw definition bil-Malti, il-Malti kisru għax jiprofa jgħidilek, ġifiri. Imma definizjoni mux għazina. Għal-spell check insibu tajjeb. U kol. Il-ChatGPT. Mela, isma jemur l-ura għall-anomija. Mela, l-anomija kif kollok tispiega ħieli, definizjoni tagħha. Namel biex namel bl-Inglis pala definition hija a sense of normlessness. Ġviri, innuqqas ta' normi ġo soċjetà li jħallu l-individwu li jħossu mitluf fis-soċjetà. U għal-Malta li huma dawn in-normi li inti tħoss li l-iktar ġew impattati f'dawn l-aħħar snin? Seb l-iktar ikolli ngħid il-familja li kien fundament, minn ġen ngħid l-isparixxiet, imma qed majna ir-reliġjon żguru. Qed majna ħafna. L-imħabba tal-flus li żdiet naħseb b'mod eżaġerat. Il-materjalizmu. Il-materjalizmu, Jesus. U l-identità tal-Malti, ġviri, considering kemm deħlin barranin Malta, l-identità Maltija tibda tiġi challenge du. Daw kollha bidliet sinifikanti għal soċjetà tal-żgħira. Skużani tkellim fuq. Inti tħoss illi Malta għaw problema ta' anomija? Għaw is-sintomi tagħha. Nixta ngħid li kuħħat iħossu. Wan l-anomija hija xi ħaġa li inti m'intix aware tagħha most of the time. Tieni ma taffettwa lek ħajtek. U jekk taffettwa l-individwu taffettwa s-soċjetà. Ġifieri l-individwu u s-soċjetà diffiċli to parse them apart għax jaffettwaw il-xulxin. Sowa. Kif ikunu nafu li xi ħadd għandu l-anomija? Jekk il-persuna ma jistax jirrapportalna għandi anomija. Kif nistaw nkunu nafu? Ifimni, jiena kif studjajt, kif għadlek daw il-parametri, l-alienazzjoni. Iqsar. Alienazzjoni, meaninglessness, powerlessness, materialism. Ikollu dan is-sens. Daw is-sens ta' daw l-affarijiet. Materializmu kol hija parti minna? Ġeneralment inti ju make up għal nuqqas ta' meaning bil-materializmu. Again, dawa studji li sarju minn nis muġina, ħatta ħori għajdlek fej nies iħossu nuqqas ta' meaning fraħajja jipruvaw jimlu dak il-vojt bil-materializmu. Nasib mux materializmu bis nimmaġna anka per esempio drogi, xor. ħafna fimni dak huwa but worse and worse. Met inti tħoss nuqqas ta' skop fil-ħajja, nuqqas ta' direzzjoni, ta' foundation fajtek. B'xi mod tissib xi ħaġa, mbagħad il-bniedem tesponiħu wkoll għal ħafna biex jiġi approfittat ma' ħafna affarijiet oħra wkoll. Qabel ma komplu l-bicċa li jmiss, 20-second elevator pitch fuq quantum entanglement. Quantum entanglement is when two tiny particles become so deeply linked that they stop acting as individuals and become a single system. If you take those particles and put them on opposite sides of the universe, whatever you do to one will instantly affect the other. Einstein, call to authority, called it spooky action at a distance because it seems to travel faster than light. Today, this mind-bending rule of physics is the exact science we're using to build super-fast quantum computers and unhackable internet. Emma, saqsi għada, is quantum entanglement a theory? Le, it's not a theory. It's been proven. What? Alright, mela, il-komunità xil-wol għanda fl-anomija?
Is-sens ta' komunità. Is-sens ta' komunità inaqqas minn dak il-feeling ta' nomija. Ġeneralment il-komunità stik feeling ta' belonging, timlilek dak il-vojt li ġej ġeneralment, speċjalment jekk inti tħossok iżolati u aljenat, komunità tilqak. Ġifieri tnaqqas ħafna minn dak il-feeling ta' nomija, anke jekk inti pereżempju f'komunità tħossok għandekna iktar poter, għandekna iktar effett fuq il-komunità. Tiħni? Allora tik anka sens ta' valuri, sens ta' direzzjoni, tħossok parti minn grupp. Ġifieri komunità, is-sens ta' komunità li naħseb Malta sfortunatament naqas, sew. Tilqa' ħafna kontra feelings ta' nomija. Jiena sipaw fenomen ġdid, l-għod kellimna fuqha. Meta nosserva pereżempju il-High Rocks pereżempju, isu sar il-Knisja l-ġdida jew għandi ħbieb pereżempju li frekwentaw il-yoga, ma huwa yoga partikolari. Għedin klikka u daw speċa reliġjużament imorru għal-yoga u jagħmluha speċa hija ritualistika anka ġifieri. U isu naħseb illi il-vojt li ħalla f'sens komunitarju il-Kattoliċiżmu qed jimtela b'daw tip ta' aqdiet, attivitajiet. In-nies aħna bħala bnedmin, bħala annimali tribalistiċi, għandna bżonn komunità, għandna bżonn inħossuna parti minn xi ħaġa. Ġifieri huwa normali li n-nies dejjem ħajjippruvaw b'xi mod they find their group to fit in with. But jiddependi x'jużaw bħala il-common point, common attraction. Minn hemmhekk tibda, jekk tkun qed tħoss daw il-sensazzjonijiet li qed tajt inti. Li ta' meaninglessness, powerlessness, etc. Minn hemmhekk għandek tibda taħseb illi tfittex komunità li magħha tista' tibda tibni ċertu set ta' normi li jistgħu jorjentawk. Naħseb hija idea tajba ħafna. Kont semmejtlek da Robert Patman il-ktib tiegħu ġifieri u hekk. Spjega il-Patman. Robert Patman, soċjologu Amerikan, kien għamel studju li dar l-Amerika biex jara li x'in-nies qed jinvolvu ruhom inqasu il-politika lokali, mhux politika small p, not big p. U skopra li korrelazzjoni li mbagħad u teorizza f'kozazzjoni hija li kien hemm nuqqas ta' daw il-clubs. Qabel kienu kien hemm daw il-bowling clubs f'daw il-small rural cities u sar jaf in-nies qed imorru iktar bowling wieħedhom, m'għadhomx imorru bħala club. U kien hemm korrelazzjoni qawwija fejn daw il-clubs sparixxew u fejn naqsu l-involviment f'daw l-attivitajiet ċiviċi u fejn għadhom jeżistu daw il-clubs u n-nies huma iktar involuti. Tifhimni? Minn hemm ġiet l-idea li inti bħala parti komunità tħossok you have a stake in what's happening. Allura tkun iktar attiv fis-soċjetà u dik l-attività nifisha tik iktar skop tal-ħajja. Neħilek li sens ta' izolazzjoni, sens ta' alienazzjoni, tik skop, tik sens ta' autonomija, ta' aġenzija f'ħajtek. Ġifieri li tkun parti komunità kbira, żgħira, whatever, tgħinek ħafna biex daw il-feelings jiġu mitigati. U fuq il-biċċa xogħol tal-meaninglessness. Għaxik hija problema vera komplikata speċa, x'inti qed tgħid. Inti tħoss li neħdu speċa l-iktar mistoqsija diffiċli li hija isma' jien għalfejn qiegħu. Jew għalfejn immutu, naħseb dik hija naħseb l-iktar waħda krudili u kattiva. U inti ma tistax taċċetta Alla, għax Alla meta tirraġunah mill-evidenza li għandek, il-loġika tgħidlek li forsi hemm Alla, ma nistax nistrieħ fuq dik l-asserzjoni. Mela inti għandek isek numru ta' żliet, 1. Jew ħatajt li ma ifhem, jiena mhux se nagħti każ l-evidenza kollha, ħanagħmel kif qal li s-saċerdot, nemmen bil-fidi u dak il-perturbazzjonijiet jiena ħanil għalihom bil-fidi. Issa jekk moħħok ikun naqra aktar xettiku, ħatajt imma jekk m'għandix l-evidenza kif nista' naċċetta li qed jgħid is-saċerdot. U issa għandek dikotomija problematika għax jew ħatibqa' omrok kollu bl-ansjetà. L-oħra l-oħra hija naħseb l-għażla stoika jien imbagħad. Għaw ġifieri rajs kbir ta' stoiċiżmu fis-soċjetà ħafna rġieli tiduru għas-stoiċiżmu. Le, huwa tajjeb għax jgħinek, again, jimlilek dik it-toqba ta'
fil-verità ma tantx jimrek it-toqba tal-meaninglessness, just you kind of taqbiża. And you go over it u tajt tinjora dik il-mistoqsija u just you traġon. Xinu? You traġon. U nasib il-wet mill-pedamenti tal-istoiċizmu u memento mori. Waħed għadam l-għu affariet li għalmek kważi kull filosofu storiku, jekkux Seneca u Aurelius u Cato the Younger, u għal memento mori, li kullħat se jmut. U dik l-affermazzjoni huma aktar jgħidu ilek f'termini ta' mela, naċċettaw għadik, għax hija realtà. Issa, la darba dik naċċettawa, x'jista' jitnissel minna. U l-biċċa kbira tal-istoiċi, il-konklużjoni tagħhom mhux kollha, ma biċċa kbira l-iktar li joġbulina ħanetek. Konklużjoni li dan il-moment li tkollna jena u inti bħalissa def kun l-aħħar podcast li qatt nagħmel. Mela moħħok hemm u għasar kemm jista' jkun minnu. Ma dik naħseb bħala filosofija it-tieni waħda waralla li naħseb tista' tnaqqaslek l-ansjetà. Ejja, li ifimni, il-verità kif għatlek qabel nemmen li l-għaliex il-kbir ma jeżistix. Aħna rridu nikkrejaw l-għaliex. Issa jew tikkreja l-għaliex, ma dik diffiċli ħafna tikkreja l-għaliex tiegħek. Sewwa għax ħajinbidel, dejjem ħajjiġi kontra ċertu għalixijiet ta' ħaddieħor, tibda titqabbel l-għaliex tiegħek ma' għaliex ħaddieħor li bdajt ma' l-għaliex tiegħi ta' biżejjed jew forsi ta' aħjar. Ġifieri inti hawnhekk mhux qed titkellem fuq reliġjon. Le. Titkellem fuq xi skop tal-ħajja, pereżempju, fejn naf, ħafna nies tinstema vera kera dima, skużawni. Ħafna nies jimlew dak il-vojt fajthom pereżempju bit-tfal. Tfal jekk inti għandek naqra vojt fajtek, kollok tarbija bum dak il-vojt nintela. Għax daqqa waħda kollox mar fuq, il-baby whatever, u inti mlilek ħajtek u issa inti l-iskop ta' ħajtek u li dil-ħlejqa ħattija kull m'għandek. So, which is good, fair enough. Ġifieri għali tajjeb ħafna li tgħix tfal. Imma xorta tara mbagħad ħaddieħor jekk inti mort ta' tfal, pereżempju ħaddieħor mara l-karriera u jiġik li tibajt forsi ma nafx kemm kienet idea tajba ta' tfal, forsi aħjar mort għall-karriera u mort bħal dak, jew pereżempju mort l-ewwel għall-karriera u mbagħad ta' tfal. Allura dejjem ħajkollok dil ħaġa li you're always going to question l-għażliet ta' ħajtek. Mhijiex faċli li inti tikkrea l-għaliex tiegħek. Għalik nifsek kif issolvi din l-oscillazzjoni tal-għalixijiet. Mela, minix sarajt li naf kif namela għalix. Jo kif tipprova timmitiga? Niprofa nikkrea l-għalix tiegħi kuljum. So ġiri jien kuljum minsib dil-ġurnata ħanejxa għalek. U dil-ġurnata ħanejxa għalek. Ibarri tikollok tema overarching. Overarching team ta' ħajti id-deċidejt li jena ġist ħanistudja l-ħajja. ħanistudja l-bniedem. Knowledge. Very stoic. Le, naqbel ħafna ma l-stoicism, fimx ħażin. Just, it's one of the many tools we have. I wouldn't say I would stop at stoicism. Għax drabi nara n-nis li huma stoic just take this hard-faced look at life, meta fil-verità stoic huwa jaf ikun empatiku ħafna, jaf ikun irid ikun bniedem għall-oħrajn. Tajt inti daw li għamlu karikatura tal-istoiċizmu. Eżatt. Fil-fatt li jenna raħli jek inċaħat stoiku fil-verità. ħafna minn nies li narrom stoik narrom li l-stoiċizmu tagħhom huwa li jippruvaw jevitaw il-problemi tal-ħajja mhux jinjorawhom ta' ma jgħidu mela di ħana qbiża. Verità tittaffaċew il-problemi fil-ħajja. Le anzi, a big part of stoicism, il-mantra importanti ħafna hija don't look away, never look away. X'biża. Imma diki. Ħafna nies ifhimni, il-verità ċertu affarijiet you have to look away, fis-sens. Some things are in your ability to control. Some things are not. Also a stoic principle. Eżatt. Naf kien talba jew ħaġa mxi talba biex ikollok l-arfin. Sibin talba għeri, ejja. Dik kienet talba, naħseb waħda miftiet talb li kienet vera toġob li naħseb kienu jgħidu għamx l-għara fil-funerali. Darba fil-ġimma nibatuha fuq il-grupp ċeddik. Biex jtik is-saħħa li tbiddel dak li sta tbiddel. Il-paċenzja jew li taċċetta l-affarijiet li ma tistax tbiddel and the wisdom to know
which is which, insomma. Ġifieri hija dik hija, ma lek l-istoriku idealment jaf jagħmel dik il-ħaġa li mhix faċli assolutament mhux faċli. Lek tara pereżempju il-meditazzjoni ta' Marcus Aurelius kien empatiku ħafna. Kien ġarrab ħafna, ġifieri nsejt kemm il-tifel u tifla difen. U kellu responsabiltajiet kbar ħafna. U kien juża daw il-prinċipji biex emexxi l-Imperu Roman, fi żmien li ma kien faċli xejn. Bibtijaj il-pata cribs metodu artiġjanali u mal-cribs favoriti tiegħi minn miżdu l-borza anke ċieħ ta' rosemary jifqaw għandhom il-high oleic sunflower oil li jagħmluhom ħafna aħjar għas-saħħa. Tabija, m'għandekx idea, u mhux se jkollok għax ħanispiċċa. Pata, Italian quality, guaranteed. Dallod kellna naqra fuq id-dissonanza bej dak li jisbex ta' inti taħseb għandu jkun u dak li fil-fattuwa. U naħseb waħda mill-iktar affarijiet li nara n-nies li ma tantx nifhem jiena. Din hija dissonanza li jiena qatt ma kont suscettibbli għaliha. Li jaraw pereżempju xi influencer li kollu Lamborghini viola jagħmluh jew jagħmluha l-alla tagħhom u l-aspirazzjoni tagħhom issa hija illi jilbsu bħal dik l-influencer, jisifru fejn mar dak l-influencer, jieħdu ritratt bħal ma ħadu u b'konsegwenza speċa ikollhom aspirazzjonijiet illi huma fajn kulħadd bl-aspirazzjoni tiegħu. Fil-fema tiegħu huma pjuttost aspirazzjonijiet vakwi plus illi huma aspirazzjonijiet illi ħafna minnhom huma manifatturati. U dik naħseb toħloq ħafna ansjetà illi kieku l-individwu jisolvija u jaċċetta li jisma dawati biħu l-ekstorja sabiħ tiegħi. Naħseb nevitaw ħafna ansjetà. Il-ħsib tiegħek. Le, mingħajr dubju, dik mbagħad effett ta' social media, ma definitely inti għandek dissonanza bej il-ħajja li għandek u l-ħajja li tixtieq. Sewwa, u inti dejjem tajt ma li xien għandi di u mhux di. Dik tikrea għalek dissonanza u ansjetà u l-affarijiet kollha li jiġu magħha l-ansjetà, depressjoni, dbatijiet fir-relazzjonijiet u x'nafjien kollha li jiġu magħhom. Imma anke għandek x'għalfejn tmur daqshekk il-bot id-dissonanza li ngħixu fiha on a daily basis, pereżempju. Jekk in-nies tgħidilhom x'inhu l-iktar ħaġa importanti għalik fil-ħajja. I would imagine 90% ta' people jgħidulek fejn għaf il-kuntentezza, relazzjonijiet, it-tfal, sħabi, whatever, saħti. Imma mbagħad qatta l-iktar ħin ta' ħajtek taħdem, titbal, ma tuħux b'saħħtek, relazzjonijiet ma ħtatix każhom. Għalfejn aħna hekk? Very good question. Ma nafx, jew qed nippruvaw għal xi tip ta' delayed gratification li ngħidu ħana ħaddem naf min pereżempju jgħidlek jien nitball 20 sena ta' ħajti ħalli nirtira ta' 40-50. Ma persona miskena li nafek issa għandha problemi tal-qalb u d-diabete. Għandha l-flus ma batit minn da. Ġifieri il-verità hi kif qed tajt inti tgħix fil-mument. Tajjeb li tara l-futur. Imma naħseb forsi taraw wisq il-bot fil-futur huwa perikolus ukoll. Ġieli naħseb tajjeb li inti tajt isma' jien għandi daw affarijiet issa u inti dawk titgawdi issa u jkollok affarijiet li inti jien għandi at least ngħid għalija jien għandi affarijiet li m'iniex sa nerġa' nitlef il-kelma. Nikkomprometti, thank you. Stjat li ħaġa li. Kemm jien attent ostja. Vera. Għandi affarijiet li mhux se nikkomprometti fuqhom. Li huma sports, ġiri saħti li jennu xsib li l-nifsi, il-relazzjoni tijaj mal-mara, il-kelba, taf il-mara u koll, u l-familja tijaj, pratikament. Dawk l-affarijiet. Dawk il-prioritajiet tijak. Yes, those are my priority. Unbat jieġi x-xogħol u l-affarijiet kullu ħara fil-ħajja. Dawk huma affarijiet li jiena mingħajrhom ma ngħix u ddeċidejt ġiri deċiżjoni konxa li dawk kan għamlhom fuq affarijiet oħra. Tajt fik ma teżisti, m'hemmx din id-dissonanza. Le, hemm di dissonanza f'affarijiet oħrajn, imma l-menu dik nafa ċara. Tifhimni? Xumbat żgur nagħmel ċuċati oħrajn fej ngħid nagħmel affarijiet pereżempju. Illi ngħid li nixtieq nikteb ktieb jew I put my thoughts into words jew affarijiet hekk.
Għat ma nagħmilha. Ma xi waqfek? Ma xejn waqfek? Ħafna fatturi. Nuqqas ta' konfidenza, najt minn iż-żika jaqra u dak tip was the point. Kuna ħafna affarijiet, ħafna self-doubt, ħafna affarijiet hekk. Ġifieri dak li nixtieq u mbagħad dak li actually nagħmel. Ma jekk tikdbu il-ktieb. Bad taqraw tajtu mhux tajjeb. Ma laqas. Le, nixtieq. Laqas tagħmlu. Ekku, le, nixtieq at some point fajti nixtieq li dal-ktieb isir, ġifieri. Anke jekk ma jaqra ħadd, ġist nixtieq nagħmlu. Imma kif qed ngħidlek, ġifieri hemm xewqa. Fuq xi ħatamlu? Jien kont tkellimni xtaqt nagħmlu fuq kif il-bniedem jaħseb, kif aħna ġifieri jien ovvjament nemmel il-bniedem qed fil-pedament tiegħu huwa kreatura bioloġika. U aħna limitati mill-bioloġija tagħna, tibda kollha mhux mill-bioloġiku. U mbagħad huwa bniedem soċjoloġiku aw psikoloġiku, ġifieri kif jirrelata miegħu innifsu. Mbagħad bniedem soċjoloġiku kif jirrelata mas-soċjetà, kif jirrelata mbagħad mal-filosofija, mad-dinja, mal-double questions il-kbar. U mbagħad sortu fija building levels, u mbagħad transcendentali l-aħħar biċċa. U l-aħħar kapitlu fuq il-mewt. Għax il-mewt hija. Ma nitkellmux biżjed fuq il-mewt. So. Taħseb ħafna fuq il-mewt? Ma naħsibx ħafna fuq il-mewt tiegħi fani li jenaf. Naħseb ħafna fuq il-mewt ta' ħaddieħor, tan-nies li nħobb u hekk. Fuq il-mewt tiegħi tbeżżani f'kull darba li norqod ngħid, kieku ma nerġax niftaħ għajnejja. Tbeżżani. Beżżak? Tbeżżani l-fatt ta' switch li jintefa' li jillumaw u għad. Per esempio, ħafna nies jgħid jiktajdulhom kieku kellek tibqa' ħajja għal dejjem, f'nur jgħidulok le ma tarax, le jien nixtieq nibqa' ħajja għal dejjem. M'għandi ebda problema biha. Team Infinity bħali. Il-mara, jinnu għalija, il-mara tajli, u le, bizzejiet, jien. Musa tgawdi li ta' għal-dejja. Jien musa nkun miegħek għal-dejja, ħajkun hemm żmien fej jien ma nkunx iktar. Xorta li tajli. Ma naħseb qed tikdeb jien, naħseb kif kollha l-opportunità ta' ħajjita għall-eternità mija. Dik l-avventura le. Naħseb tagħmilha jiena. Le, jena ma assolutament mandi ebda xew għalli ikun mandi ebda xew għalli ħajti tintem spiex ta' toġobni ħajti għatam ħafna affarijiet nesploraw. Diki, tu, mwis x'tiskopri fil-ħajja, ma nasibx li it's endless, anka l-esperiment uman kurzita gwira minn. X'sa jispiċċa minna di l-speċi għandi kurzita tal-blieħ. Mela, isma, inti għamilt il-teżi tiegħek fuq l-anomija fil-kuntest tal-medja soċjali. Ekku. X'sibt? Li essaċ għal-kemm il-medja soċjali taffettwa l-element ta' anomija mhijiex probabbli l-iktar fattur. Jew at least ma kienx fl-istudju tiegħi l-iktar fattur pertinenti, kienet iktar l-età l-iktar fattur pertinenti. Ġifieri minnu żgħir jien bdejt minn 18 sa over 60 insomma n-nies li s-servejajna u n-nies li kienu in the bottom bracket bej 18 u 25 kienu iktar nies li batu b'da sens ta' anomija compared mal-oħrajn. U kwaj sabiħa tax tara ġak linja ħelwan jiżla hekk. So ma fxirala n-nies li huma żgħar batu bija iktar. Biex ibatu eżatt? Sens ta' anomija, ġifieri daw l-elementi ta' iżolazzjoni, alienazzjoni, meaninglessness, powerlessness u materializmu. Ifimni, social media għandu effett, xċar, anka huma kienu l-iktar nies li x'kien hemm parti fuq kif għatlek perċessjonijiet negattivi ta' social media. Iż-żgħar ukoll kellhom l-ar perċessjonijiet fuq social media. Ġifieri l-iktar nies li jużaw social media huma l-iktar nies li jipperċepuha bħala ħaġa negattiva ukoll. Interessanti, ju. Ekku. Għax ġifieri huma konxi li huma qed jingaġġaw ma' xi ħaġa li mhijiex daqshekk tajba għalihom. Imma il-ħsibiet jekk fuq il-medja soċjali x'inhuma li hija għodda intrinsikament ħażina, għodda li nużaw mod ħażin, għodda illi għandna bżonn insibu relazzjoni aħjar magħha. X'inhi? Jiena in ġenerali ġast għodda biex nibdew minn hemm, hija ġast għodda. Minna intrinsika m'għandha xejn, hija ġast għodda. Ġifieri bħal kull ħaġa oħra kif tuża. Sewwa, issa naħseb kif inni bħala għodda taf tkun ta' benefiċċju enormi għan-nies. Ġifieri
ħażar ħafna studji li jgħarru l-ħafna nies innexilu li jagħmlu connections f'ħajjithom li forsi mingħajr social media ma setgħux jagħmlu. Imma taf tkun ta' detriment ħażin ukoll għal ħafna nies. Ġifieri net good, net bad, diffiċli tajt. Ħanajdu li bħal kulħadd kif semmejna dal-għodu, l-odot li jtivvinta l-bniedem bħalissa huma nodod enormi. Vintajna l-bomba nukleari u maħħal l-enerġija nukleari, vintajna l-internet, ġab ħafna ħażen miegħu, ma ġab ħafna tajjeb miegħu wkoll. Ġiet nivvintaw daw il-lodot li huma ta' potenzjal kbir. Meta inti qed iżżid il-potenzjal, tajjeb jaf ikun f'tajjeb ħafna, ħażin jaf ikun ħażin ħafna. Li naħseb huwa hemm żewġ affarijiet naħseb ma' issues fi social media. Aħna kif ninteraġixxu miegħu, għandna nuqqas ta' edukazzjoni kbira ta' kif ninteraġixxu ma' social media. U tu għandna l-problema enormi l-kwad jaf biha da' żik tal-algoritm. Tieni li s-social media qed iddiżenjat biex inti jżommok iħħukjat miegħu. Ċili mhuwiex ġast għodda biex inti tuża u tneħħiha meta m'għandek bżonna, hija għodda li tġelek tuża u tuża u tuża anke meta m'għandek bżonna. Dik hija problema kbira. Kif għandna nelbuha? Good question. Tallem disciplina miegħek innifsek ta' kif ma dik tqila. Inti storiku għastaf. Le, għandha ħafna mill-istoriċizmu, imma ma nikkunsidranix. Sissa risposti storiċi bista. Isma' mhux sa ngħidlek li għandi xi disciplina ta' barra minn hawn. Jien iktar naħseb vera ma tagħmilx bija social media, ġifieri kif għadlek jien social media nużah biex noqgħod nippostja ritratti ta' klip mitlufin jew qed ifittxu. Imma in teorija biex għat-tweġiba hija disciplina. Disciplina importanti, imma disciplina importanti fil-ħajja kollha. Inkella tista' tuża l-istess disciplina biex toqgħod attent x'tiekol, biex toħsib saħħtek, biex toħsib ir-relazzjoni tiegħek, l-istess disciplina. Fil-ħajja l-affarijiet tittamilhom. Trid jew ma tridhomx, tiddisciplina ruħek li dar affarijiet iridu jsiru. Ġifieri il-mod illi aħna nistgħu niżviluppaw relazzjoni aħjar mal-medja soċjali hija billi nkunu disciplinati. Ekku, imma d-disciplina se titgħallimha wkoll, fis-sens l-edukazzjoni tgħin ittik id-disciplina. Parti mill-iskola hija żewġ functions, kemm edukazzjoni u kemm disciplina titgħallimha l-iskola. Tenni, ġifieri diffiċli kollok id-disciplina mingħajr edukazzjoni għaliex l-edukazzjoni tgħalmek għaliex għandek tkun iddisciplinat. Ġifieri li l-tifel ħajndulu isma' titnaqqas il-social media, ma bat ma nispiegalux il-għala jrid inqas il-social media, ġina jrid neduka għaliex hemm bżonn il-kontroll ta' social media, ħalli mbagħad da once li jaf alright, mela di importanti nagħmilha, mbagħad is-sens tad-disciplina nistgħu nibnuh minn hemm. Imma diffiċli kollok disciplina għal xi ħaġa li ma tafx għal xi xed tagħmilha. Fil-fatt dal-aħħar nitkellmu ħafna fuq ban tal-medja soċjali. Il-pożizzjoni tiegħek fuq x'inhi dik taħseb li għandna nraznu il-medja soċjali għat-tfal, għall-adulti wkoll. Jien naħseb għat-tfal bħala mitigazzjoni kontra sort of ħsara tista' ssir. Naħseb at least ngħaddu minn fażi fej sakemm nistgħu nedukawhom sofu kif tuża social media, naħseb dil-lesser evil hija li tibbenja. So it's not going to be easy. Bej tfal jisibu kif iduru magħha or whatever, bej pushback mis-soċjetà. I think the greater good ta' tfal għandha tkun ibbenjata għal ċertu tfal. Għal raġuni mela, the most important reason bija it-tfal ta' dik l-età għadhom il-moħħhom qed jiżviluppa. Jekk daw ħanderrawhom li r-relazzjonijiet tagħhom jistgħu jsibuhom mod diġitali u ma jrabbux l-Inglis, sorry. Ma jrabbux il-mechanisms tajjeb biex jibnu relazzjonijiet fid-dinja ta' vera u ħanħalluhom they get off b'daw il-relazzjonijiet digitali, mhux se jrabbu l-skills li għandhom bżonn biex ikunu jafu jieħdu r-reġezzjoni, biex ikunu jafu kif inti tiżżomm biberija, biex ikunu jafu jarfu x'inhu vera u x'mhuwiex. Għax online sa temmen kollox. Ma d-dinja ta' vera, d-dinja li tmiss, id-dinja li inti tħares il-ġaħat fajneħu għet li jitkellmu. Memx substitute għalija, tenni. Titrabbihom dawk l-skills. Issa, forsi xifalli l-għax jien introvert u nħozni iktar komdu online, jama ħatajx ħajtek kolla fuq computer. Mux ħajar drabbejt l-skills, un-bat jek wara ħassejt li jisma jiena xi drabi nħozni iktar komdu online. Imma l-menu taf li dawk l-basic skills li jek għandek bżonn tkun tkellem xi ħadd tista' tkellmu. U middle ground jesisti?
Dejjem jeżisti f'kollox bla dubju. Fis-sens li, per eżempju, jina tfal ta' 16 sena jistgħu jużaw il-medja soċjali, però jkollhom per eżempju accounts li huma limitati bil-ħin, limitati bil-parametri ta' xtuża, limitati bil-parametri tal-ħbieb. x'tib ta' ritratti tista' tella per eżempju. Bla dubju. Inti għandek xalfej ċaħat kollu għalfej friend fuq Facebook, ċaħat onestament għandu għalfej friend fuq Facebook, mux inti jett t-esponi ruħek għal wisq. Tenni, għax li inti siġi komunikazzjoni għatu għej, kem inti tista t-post jaraw għalfej ruħ, dawk l-għalfej ruħ jista għoddi post jaw u tara affarijiet li forse mandek xalfej tara. Ġiviri, ċertu limitazzjonijiet għat-tfal huma importanti. Tenni, l-istess, konna t-għan fuq mobile saru għadu li tfal ħbib t-tifla tija kolla bi smartphone. Memġie ħazin li t-tijom mobile, imma l-fejja t-tijom smartphone it-tfal. Tijom mobile normali, jistaw jibatu SMS u jċemplu u daqsek. Tenni, għandhom aċċess, jistaw jikomunikaw, forsi anke jibatu SMS ġurġin. Niftakarni, meta daħlu il-mobiles Malta u il-Vodafone kellhom di tal-lira għandek SMS bxej f'ġimgħa. Baħna ħin kollu nebatu, ma kienieċ substitute għal-ħajja normali. Imma aħna niftakar li per eżempju aħna kellna l-avvent tal-MIRC. Eżatt. Imma l-MIRC kien jiġi Malta. #Malta, #hip-hop Malta, #rap. Kien l-ewwel esperjenza tagħna bħala ġenerazzjoni fejn inti kont tidħol u tiċċettja ma' nies li ma tafx tagħmel konnessjonijiet. Prova tabbi. ASL, PLS. Għal minn mux boomer ta' l-epoka l-oħra ASL kien fisser Age, Sex, Location. Però kella limitazzjonijiet tagħha. L-ewwel net ma kienx hemm feed il-ħin kollu għaddejja bin-nies tal-ewwel ritratti u ma kienx hemm kumpaniji, ma kienx hemm jiena Times of Malta, il-Lavin Malta, l-One li qed itallaw il-news u jżommu kuk temmek. Tu mur spiegala l-ommi li qabel is-sitta ħanix għal dial-up insija, insejt kemm kienet 10 cents il-minuta jew xi ħaġa li dak iż-żmien kienet astoħloma. U plus li u bat wara ċertu ħin taqta' wkoll minn fuq l-internet. Ma baċ il-486DX u ħattu miegħek fis-sodda u għattek il-486 inti tibqa' tiċċettja sa billi. Kellek dawk il-vantaġġi illum il-ġurnata. Kienet self-limiting, go. Ejja, għalkemm jiena u ħija ġifieri niftakar f'konna nagħmlu Julian. Konna jiena tkun qed kellem il-xitfajla u ma issa sar 11 ta' bil-lejl u il-computer kien eżatt ħdej il-bib tal-kamra ta' ommi. John, go to bed. Yes, mor. Titfieħ. Mbagħad tistenna kwarta, tittama li raqdet. Francis Mallija ma torqod. Tmur lura, kissin kiss. U jiena u Julian konna norqdu fl-istess kamra. Allora li konna nagħmlu darba mislilu. Tmur fidlam, tixal l-laptop, tixal id-dial-up u dak kien jagħmel storbju tal. U ta' viljak. Taħrab tiġri fis-sodda ta' parsirijiet. U tara tismax l-ommok tidaj. Jekk tisma' l-ommok tidaj, m'hemmx hemm jarsi lejla, imma jekk ma tidajx, ma nħed tmur tkompli tiċċettja. Sintendi għax Francis Mallija mhux ċuċ, fl-aħħar wara xi ġimgħa għandu nagħti il-pattern x'inhu. Allura aħna għamilniha. Naslu npoġġu bil-qiegħda u jkellem il-tiegħu jien nkellem il-tiegħu dak plas li jekk kien dak iż-żmien. Jiġifieri jekk inti qed tkellem fajla u hu qed tkellem fajla fuq l-istess computer tkellmu. Tgħaddi l-keyboard. Tgħaddi l-keyboard u tkellem. U sejrin hekk insomma wara xi 2 minuti nħossu paħ. U dik kienet l-aħħar darba illi aħna irnexxielna nfottu l-Francis ma ħsibx qatt irnexxielna nfottu l-Francis Mallija. Kont tiskenja ritratti u kienu jisaqsu ritratti, tiskenja x-ritrattu. Ija, dik konna. Biex tibgħat ir-ritratti. Għax imbagħad kien hemm l-MSN, tiftakru l-MSN? Mela. L-MSN kien qisu iktar kien ħallik pereżempju hemm tagħmel ismek twil u tista' tagħmlu l-emojis. Jiena dik bdejna fuq l-MSN. Problema waħda fid-dawl, m'għandix tħallik fidlam.
Għalhekk jeżistu l-RCBOs protezzjoni iżjed avvanzata għad-dar tiegħek. Hekk fil-problema u mhux id-dar sieħa. Sib l-RCBOs ta' Schneider Electric għand li SS u għand hardware stores ewlenin. Mela, isma' qed ngħidu illi hemm il-progress, inti għandek xi mistoqsijiet dwar il-progress. Iva għandi mistoqsijiet. X'inhu ma l-mistoqsijiet tiegħek dwar il-progress? Tal-cognitive dissonance, dal-od kellna ħafna fuq għaw sajsna bil-kebda. Hemm xi ħaġa li taħseb illi ma braċċajniex fil-konverzazzjoni tagħna? Le, ġust għax ħarġet ħafna fl-istudju, di forsi nixtieq inġib lura leha għax f'dal-istudju li għamilt, insomma, il-cognitive dissonance kien kwajt di li għajdulek kif spjegajtlek li joboduh fl-istess imma jistgħu jgħixu mingħajru. Tifhimni? Per eżempju, waħda mill-iktar ħaġa li ħarġet kienet li ma jafdaw, li ma jemnux li d-dinja digitali hija d-dinja ta' vera. Ġir social media is not a reflection of real life. Ġir daw l-iktar nies li jużawh, li huma the age bracket between 18 and 22, kienu l-iktar nies li jgħidulek di mhix dinja reali. Ma fl-istess ħin li jħossuhom li maqtuajn mid-dinja mingħajra. ċi għalli xa tħoss li miex riflessjoni ta' d-dinja reali imma tħossok maqtuħ minn ġi inti għettajt li l-ek nifsek li tajt li d-dinja dinja fattizja. Ma la t-preferi taħx f'dinja fattizja. Pratikament. Inna, ta' me sens inna, tax inti tinsix, jek inti għandek l-lum għanna l-online persona. Inti kuħat t-frawnd dan Google jgħalli l-nifsu jgħajt, xem fuq online. Inti għandek digital persona tijak nifsek li teħx emmek fl-internet, dinja tal-internet. U inti li għandek tajjeb fuq l-internet, you can manipulate this digital version of yourself. Tikkuraħħa sew. Curated. Eżatt, tikkuraħħa waħda sew. Ġifieri, ħafna tfal illum għal nies in ġenerali, pereżempju jidrek, jien pereżempju m'għandix LinkedIn. Kwa il miġnum m'għandekx LinkedIn, kif jista' jkun m'għandekx LinkedIn? Għax għandi bżonn LinkedIn. Sens nimx nibgħat is-CV tiegħek napplikaj xogħol, le ma tagħmel LinkedIn u toqgħod titfur affarijiet kollha li għamilt fuqha u bla bla bla. Mhux jien, mhux hawnijat. Saqsini m'għandek għandek bżonn imma fejn qed nagħmel LinkedIn. Milli nista' nifhem qatt ma kont xi apparently fid-dinja tal-professjonalisti LinkedIn hija social media tad-dinja tal-professjonisti. Biex inti issib iktar xogħol, issib iktar xogħol, tagħmel connections, kif se tkellem dak social capital li jgħin ħafna ġifieri fid-dinja tax-xogħol. Balek mhux għodda tajba allura. Iva u le għax sana f'dajjera li inti dil-verżjoni kurata sowa tiegħek li qed turini, għan fejn naf li vera għamilt l-affarijiet kollha li ktieb ta' xalla jbirek hemm nies jagħmlulek websites taħsibhom daw skoprow dinja ġdida. Imma mhux aħjar dak li jkun. Ma jgħidu inti nidem għandek ħafna valuri fis-sens għandek ħafna kapaċitajiet. Ħaġa għandi. U xagħta tifittex dawk il-kapaċitajiet li għandek inti. Sewa. U inti qiegħed hemmhekk. F'dik il-pool. U jgħid, ara dan, tajjeb. U jagħmel konnessjoni miegħek. U issa inti qed tagħmel proġett li huwa qalbek. It could work that way. I guess it's good. Lev kif qed ngħid dawn l-affarijiet kollha huma modot. Jafu jkollhom it-tajjeb tagħhom, jafu jkollhom ħażin tagħhom. Ġifieri jekk huma użatni b'mod onest, well and good, jien m'għandi xejn kontra LinkedIn, imma again, tista' tkun verżjoni tiegħek li hija akkurata ħafna, ma tista' tkun mhux riflessjoni tar-realtà. Tista' tuża biex tara n-nies, tista' tuża tajjeb, tista' tuża l-ħażin. Ġifieri dik li għandek. It's not a judgment on whether this thing is good or bad. It's the potential of it. Tifhimni? So, l-lum dil ħafna curation ta' your online persona u social media tik ħafna dil-ħaġa li inti tikkura għaliex għax jien nixtieq kif għadna inti hekk ma nixtieq nkun hekk. Mela jiena fid-dinja reali hija hekk, imma fid-dinja online nista' nkun hekk. Teħni, kif bdejna ngħidu fuq dawn l-influencers li jitfgħu dal-ħafna juruk dik id-dinja li jridu juruk. Daw n-nies mhumiex vera hekk, imma dik id-dinja jridu juruk. Allora jitfaw din l-online persona li inti taħseb l-ustjox ħajja tal-ġenet jasbu għannis. And they can capitalize on that. Sa dak mux mod qarriqi kif tintuża social media. Ija,
Ija, xita, ovvijament, hemm laqgħa ġeneralizzazzjonijiet ma żgur li hemm min juża il-medja soċjali b'mod illi jiena nara disturbanti ħafna. Ġifri naħseb min juża social media biex javvanza kwalunkwe tip ta' aġenda li hija fittizja u jaf li hija fittizja u qed jagħmilha biex iżid naf kapital politiku, kapital soċjali jew kapital finanzjarju. Naħseb dik hija xi ħaġa li hija deplorabbli. Deplorabbli. Però ma narax mbagħad fl-istess ħin ma narax xejn li huwa li mhux etiku li pereżempju jien physicist ta' saħħa tal-argument u nixtieq nagħmel il-lectures bħalissa insegwi wieħed Jang. Ma nafx x'qed isegwi dal-Ostar Jang. Predictable Histories. La, Il-fenomenu ġdid tal-internet dan insomma da Ċiniż Kanadiż studja l-istorja u espert tal-game theory u allura u jagħmel ċertu predictions fuq l-istorja. Da famużament fi-2024 kien għamel prediction li Trump ħajerbaħ l-elezzjoni li ħajinvadi l-Iran. Right, yeah. U li dik il-gwerra ħajitlifha. U jispjega l-fejn skont il-game theory ħajitlef dik il-gwerra. Spjega l-fejn ħajitla, spjega l-fejn ħajidħol l-Iran u spjega l-fejn ħajitlifha. Sissa tnejn minn tlieta. Insomma, huwa vera interessanti. Issa, jekk da jinnaf fil-ħajja privata tiegħu naf għanna jagħmel sess Trump. M'għandix għalfejn konna naf tifhimni. Fis-sens, jiġifieri tajjeb li l-persona tiegħu, l-persona pubblika tiegħu hija dik, issa jekk imbagħad għandu idjosinkrazziji li huma personali, so fucking what. Insomma, ma taħsibx li tagħmel effett fuq kemm inti pereżempju Bill Clinton kien politikan tajjeb, imma mbagħad meta sirna. Ma kien ma kienx politikan tajjeb. Le, ma allura ma kienx tajjeb. By default. Le, again, you can hold two things to be true at the same time. He can be a liar with his family, but still be a very good politician. His problem was that he lied to the public. As well. Imma let's naħu l-nek kollu politiku dejjem irtikdeb il-pubbliku b'xi mod jew ieħor. I don't agree. Whether it's such a white lie or that, a political person is very hard to be completely honest. Trump gets away with being completely honest, għax in-nies ma jemluħx meta jkun honest. He gets away with it għax jgħidu l-għeda ma jisfimx tkun vera, meta jsemmi third term kwa jgħidu l-għeda kiet jitċajta. Le, ma... Tiħni, is he joking? Is he not? Ma nafux. Eneħdu per eżempju bħal Bernie Sanders. Bernie Sanders ilu fil-Kongress Amerikan. Kemm ilu fil-Kongress Amerikan Bernie Sanders? Bernie Sanders. Let's be honest, he never was put in a position of power propja. Meta jasalem, kemm il-kompromajs jkollu jagħmel? Dik il-jar krua tal-politika. Bej li tagħmel kompromess u tikdeb u ma differenti. Jiena ħanajdlek isma' drabi tikdeb għal dak il-kompromess. Jiena kemm segwi Sanders, issa l-politika sa Sanders jiena bħala persuna li għandi naqra verżjoni għal ċertu kollettivizmu, minix xi fejn kbir ta' tip ta' politika tiegħu, però għandi ammirazzjoni kbira għall-integrità u l-konsistenza ta' Sanders. U bħalu kien hemm Kucinich, u bħalu kien hemm Ron Paul pereżempju, u bħalu kien hemm Thomas Massie, dar Republikan li qed jieħodha kontra Trump. Jifri, hemm nies illi jiena nħossu ma' konsistenti. Ovvjament qed jgħixu f'environment fejn dawn irridu jkunu naqra smart u irridu jagħmlu naqra horse trading, però mbagħad hemm min jikdeb. U ma naħsibx li dawn huma nies li huma kiddieba, naħseb illi huma nies illi ddeċidew irridu jagħtu dan is-servizz politiku u kultant jiġu biex ta' ikollu jinnaf bħal meta qal l-nies biex jivutaw il-Hillary Clinton. Biex ta' kollha ħadni, anka jien minn Malta li ma nivvutax ħadd ta' kontrih. Sewwa. Però fl-ebda punt ma gideb. U għal, isma daħi kollu jkun kompromess, għaxek ma nivvutawx għal Hillary Clinton, nsejt minn kien hemm kontrija dak iż-żmien. Trump. Għal nasma. Jow. Lesser of two evils. Lesser of two evils. Politika kollha spiċċat lesser of two evils. Mela, Bernie Sanders of March 2026. Bernie Sanders has been in Congress
for 35 years. 35 years. 35 years. Li huwa interessanti, naħseb l-iktar ħaġa interessanti li nibtet mill-istudju tiegħek hija din id-dissonanza bej one aħna nħossu li social media hija ħażina. Aħna nħossu li social media ma tirrappreżentax il-verità. 3 aħna qagħtu ħafna ħin fuq social media. 4 hours plus a day, ma jħossux li jistaw kunu parti mis-soċjetà jekk ma jkunux fuq social media, jħossu dik kienet għarek, jħossu li n-nies fuq social media huma iktar kontenti minnhom. Dik kienet quite. Tipo, tajtin stess li miex dinja reali, ma nafx tħoss li n-nies fuq social media huma iktar kontenti minnek. Teni, dem di dissonanza li inti temmen ħaġa, mbagħad temmen ħaġa oħra ma tmurx mal-istess ħaġa. Tipo, teni. Dejjem irdu tagħmlu ħafna ta' fajtna. Jistgħu li għax għadhom żgħar. 18 to 25 mhuwiex eżaġeratament żgħar. Jien naħseb għax kibru bis-social media. Ġieri hija parti minn ħajjithom kont ta' ħaġa. Jien għandi 24, allura nifhem forsi għandi ħafna sħabi bis-social media. Naħseb jiena nqatta ħafna ħin fuqu għax forsi d-dinja ma toġobniex kif qiegħda bħalissa, so hemm ħafna musta noqgħod nippunta swaba ma kif qed ngħidu internazzjonali fil-pajjiż, ġifieri qed naraw ċertu affarijiet li aħna direttament ma nistgħux ninfluwenzawhom to a certain extent. Allura nħoss li ħafna miż-żgħażagħ it's an escape. Tajjeb jew ħażin it is an escape. Ma it's an escape meta il-social media mimlija b'daw l-affarijiet. Dak għalhekk hija double-edged sword. Ġifieri bħal kollox għandek it-tajjeb u l-ħażin. Jaf tidħol u tara l-ħajja ta' dawn l-influencers u tara ħajtek tista' tkun hekk fil-verità kif qed naraw. Ma mbagħad jaf tidħol u tara l-bombi fuq l-Iran pereżempju u ġibek iktar ħażin, ġifieri. Allura is-soluzzjoni mhux possibbli li s-soluzzjoni hija għadwejja li jtaqabduk il-bombi fl-Iran li tmur tara iżjed bombi fl-Iran. Ekku, ġifieri inti tidħol bl-idea li forsi ħassib xi ħaġa li naf ħaġibek iktar kontent u tispiċċa ħażin. Jien mhux qed ngħidlek li qed nagħmlu tajjeb għax xejn, imma hija r-realtà. Dak li jgħidu doom scrolling, fejn inti tara ħafna kontent li huwa negattiv, l-algoritm jaf li inti tassoċja aktar ma' kontent negattiv milli ma' kontent pożittiv u jżommok iktar coming for more. Tenni. Ewa, fenomenu ta' soċjetà tagħna kif qed tara tal-bliħu. Taħseb imma li issa mela xu fenomenu ġdid. Le, ġifieri social media kemm għandha li verament 2012-13. 2012-13 jekk qed ngħidu li nibtet bil-Facebook. Ekku. Alright. Però qabel kien hemm il-High Five, kien hemm kif qed ngħidu kien hemm il-MyRC, il-MySpace. Relativament huwa fenomenu tal-epoka tagħna. Ekku. X'taħseb li ma li ħajkun hawn perjodu ta' aġġustament? Jiena naħseb hekk ta' like with any new technology, bniedem jadatta mal-bniedem kif qed ngħidu huwa bioloġiku, jadatta fuq skala bioloġika bil-mod. Ġifieri this might literally take generations. Ġifieri jekk mhux mijiet ta' snin, 2-3 generations which is 20, 25, 50, 75 years. Generation addiction huwa essenzjalment. Ekku. L-addiction tal-sigaretti naxilna għal-biċċa kbira mhux nelbu għamma is-sitwazzjoni ta' imma bil-liġi wkoll ġifieri. Tifhimni, ġifieri kellha tinterveni l-liġi biex nintervu s-sigaretti l-istess. Bliema mod tinterveni l-liġi. Ma daħalniex il-labels fuq m'għadniex inbiħħu tfal qabel it-tfal se jmorru jixtru sigaretti. Tifhimni? Minn fejn tixtrihom. L-edukazzjoni. It-taxxa fuqhom, ġifieri hemm ħafna regulation madwar di il-problema li m'hemmx regulation madwar social media. Social media tista' tagħmel liżik trid u qatt ma tista' tal-aħħar qorti. Ġifieri tista' tippromovilek kien hemm każ issa li rajt xi tajtella l-Facebook il-qorti jella kienx fuq it-Times tal-lum għax kien hemm issues ta' cyberbullying li ġara through social media. Spiċċa xaħat għatelli l-unnifsi u għafx kif kienet, anyway. Kien tkellem minna jgħal, Gemini kien tkellem. U koll, dik ta' l-AI u koll. L-spiċċa għatelli l-unnifsu. Dok hemm numru minnhom dok l-istejn. Ejja, ta' tkaxkix. Imma anka per eżempju, ftit ġimatilu kien hemm każ xi klet fajlit l-Indja l-om kienu tirabu xi logħba fuq Facebook la naf xi Farmville xi xata hekk ta' l-om neħħejtielhom u daw qabżu minn xi 17 solar. Tifo.
you know, daw ma każijiet. Issa, jiena nemmen we're going through an adaptation period. Ni, dija teknoloġija ġdida, għadna d-dejjin qed nidraw kif nużawa, ġisimna dopamine system tagħna għaddu qed jidra kif jiddilja magħha dil-addiction ta' dopamine inkollu sejrin biha. Ġifieri forsi 20-25 years oħra naħseb ġat tibda taġa qed nara ħafna tfal li bil-mod disengagjaw mis-social media u hekk. Imma hemm ħafna reperkussjonijiet. Toġobni s-sistema ċiniża. Min jaħsibni komunista, issa jaħsibni vera komunista. Min jafni. Le, ma hum għandhom limitu, per esempio, TikTok jidher li sija kuljum idihom. Għandhom it-TikTok tagħhom bat jaqtalhom automatically. Why not? Se tirregolarizza b'dak il-mod. Għal-popolazzjoni kollha ma? Ija, mela. Jidher li actually għas TikTok nasib social media għandek sija kuljum TikTok, nasib ħallik sa 10 views, un bat jaqtalek. Xi 10 reels un bat jaqtalek. Jaqtalek għal dejjem? Le, għal dik il-ġurnata. Għal dik il-ġurnata? Għal dik il-ġurnata. Skopri jom waħda sew din il-parametri. Le, żgur, ċina għandhom xi tip ta' vera limitat. Li l-istati, mela jiena nafa, jiena wint fuq di. Li l-istati proteġi tfal naħseb nasal li ma nafx ġifieri anzi ħanajtek kara jiena għandi tfal. U tfal preferi li nħejjhom bil-valuri tiegħi mill-valuri li jimponi fuqhom l-istat għax l-istat għandu l-aġenda tiegħu, għandu l-perspettiva tiegħu, għandu l-perspettiva tiegħi u l-istat għandu l-aġenda tiegħek x'inti tivvotalu. Ċini preferi l-aġenda tal-istat versus l-aġenda ta' xi kumpanija bħal Facebook or whatever li manda ħadd jirregolarizza. Ġifieri if I had to choose between the controllers, nippreferi l-istat ikun the controller milli l-korporazzjonijiet, għax il-korporazzjonijiet l-unika dali għandhom huwa l-profit motive. Dak biss jinteressom. Interessomx mill-ħajjiet tagħna. X'importa. L-istat at least jinteressaħ li 5 snin oħra rid jitla' ġifieri b'xi mod irid jintoġob. Però l-istat jaf ikunu kol awtoritarjani ħafna. Isma' dawn il-kumpaniji il-klassi politika, ġifieri il-klassi politika għandha l-interess li tipproteġi lill-klassi politika. Ġifieri jekk ħarsu lejn Malta. Inti Malta għandek ħafna affarijiet li l-partiti jġildu fuqhom. Imma mbagħad jekk niġu għal jesma tnejli aħna ma ħassuhomx it-taxxi. Il-Broadcasting Authority fidejna daw ma jitlux fiha. Mela fidejna. Isma, meta aħna nkunu fil-gvern il-PBS noħdu jien un bat iħdu jien. Tajjeb, dawn huwa problemi fucking gbar. Ġifieri ara naħsbu li l-istat m'għandux l-istess ideal ta' preservazzjoni għalih innifsu. Illi kollu kwalunkwe kumpanija, kwalunkwe organizzazzjoni, kwalunkwe whatever. Allura fl-aħħar mill-aħħar jiena ngħid. Jiena nifhem li hemm barra daw il-qawwiet li għandhom l-interess illi li u l-tfal tiegħi u l-familja tiegħi jimmanipulawna u jieħdu. Ġibhom flus. Mhux flus biss, jiġifieri għandek flus, għandek poter, għandek lealtà, għandek dawn il-currencies kollha. Waħda minnhom bla dubju hija flus, bla dubju waħda minnhom hija flus. Però il-preferenza tiegħi tibqa' li l-istat kemm jista' jkun ma jidħolx f'kif jiena l-imtib ta' valuri nagħti tfal tiegħi. Minti tajt f'żewġ affarijiet differenti. Taħseb valuri definitely l-istat m'għandux jidħol, imma stat għandu jirregolarizza. Stat għalija stat jatem to set the guardrails. Ġifieri inti tista' taħdem f'dawn il-parametri. Tieni, issa. Stat jatem biex jara li inti la tista' tagħmel wisq ħsara, ġifieri inti you're free within limits. Il-ħajja hekk tittejxa free within limits. Ultimate freedom ma jeżistix. And we would be completely lost without ultimate freedom. Naħseb kemm xi ħaġa żgħira naqbel ma' Peterson hija meta jgħid fuq tal-game theory fis-sens li inti biex tilab logħba rid tkollha regoli. Ma tistax tilab logħba bla regoli. Il-gvern jatem biex jagħmel ir-regoli. Għalfejn il-gvern, għalfejn mhux jien bħala missier il-familja. Inti il-gvern jirregola l-individu, il-familja sa ma naf jien, ma naf xejn il-gvern jindaħallek x'tagħmel b'familtek. Per esempio, okay, tfal tibbathom l-iskola ma hemm homeschooling. Tista' ma tistax tagħmel homeschooling? Le, mhux legali. Mhux legali ma ta' homeschooling? Ok, dik ma kontx nafa. Per esempio, dik naqbel magħha homeschooling, jien ma nara xejn ħażin li homeschooling tfal, titturi li qed tagħmel ovvjament ċertu
tal-għom ċertu affarijiet surret in-nies, imma m'għandi xejn kontra homeschooling kieku jiena, imma ma narax li l-gvern jintħallna daily living il-valur li għandek tal-lem it-tfal, anzi, it's up to you. Le, inti tara jindaħallek il-gvern xi titgħallem it-tfal tiegħek. Ara, krem ħabta li il-gvern per eżempju kien bil-fors jgħallem ir-reliġjon. Sawa, kienet parti mill- fil-verità hija parti mill-Kostituzzjoni tagħti li jett lill-Knisja, mhux il jett l-obbligu, lill-Knisja li tgħallem ir-reliġjon fl-iskejjel kollha. Issa, jekk jiena għandi ċertu avverżjonijiet għar-reliġjon, kien hemm żmien fejn jien ma kellix dritt, u l-fatt li ġilidnieh dak id-dritt għalija huwa hija xi ħaġa tajba. Issa, illum il-ġurnata jagħmlu l-ethics. Issa x'ngħidlek li nafeżat x'jagħmlu l-ethics. Rajt, il-kurrikulu ta' tajjeb deċenti. Fl-aħħar mill-aħħar ġifieri jiena wkoll għandi relazzjoni kritika ħafna ma' tfal. Ġifieri it-tfal tiegħi naħseb għandhom din il-kapaċità illi jekk ikun hemm xi tip ta' dottrina illi qed tiġi kif tgħid peddled. Naħseb għandhom tajthom lodot to kind of unpack that. Le, għara, jira, bas-sistema edukattiva ta' Malta għandi issues kbar dik ġiviri, it's a whole different discussion jek nitlu fija nitlax. Jena edukatur, ommi edukatura, u biex n-nexil n-konvinċi l-ommi kemmi defettuża l-sistema edukattiva ta' Malta taqbel miegħi. Ġiviri, imma ma narax li l-gvern essaċ jintħallilna wis fuq kif nejxu l-ħajja ta' kuljum. Anzi, narra li għanna ħafna libertajiet li jitina l-gvern. Tenni. U nipreferi, jikiku kelli nażel kif ngħid li dawk ir-restrizzjonijiet jiġu minn nies li at least wan jinbidlu. Ma ġifieri jekk qed nifhmek sew. Ġifieri inti qed tgħid jekk il-gvern jiddeċiedi li aħna social media anke bħala adulti nistgħu nużawha 3 sigħat kuljum. Taħseb li dik ħaġa tajba. Let's put it like this. Jekk il-gvern jiddeċiedi hekk u aħna ma toġobniex, mhux imwaqgħu l-election cycle li jmiss. Jekk minn flok, il-social media company. Pero jekk ikun hemm mela għalija waqt beżan il-kollettivizmu. Għalija jiena kapaċi nimmanagġa il-social media, kapaċi ġil għamel 4 sigħat u kapaċi ġil għamel 9 sigħa. Immax il-massa tħoss li isma' aħna nippreferu tal-li konna għaddadi jgħidilna 3 sigħat. Mela jiena neħel magħhom. Kemm hawn nies li huma kapaċi jgħixu ħajja perfettament normali fuq il-cocaine. Allora Jiena għadni mal-tqax magħhom. Sure, there are many functional alcoholics, functional drug addicts, nies li bxatt jidri famuż kien semma fuq Rogan kien ġab xi ħadd liħu dajħu coke, il-heroin, kompletament normali. Imma allura nħallu kulħadd nagħmluha legali għax dak il-person. As you well know. Have you been around people on cocaine? A bit, not much. Not as much as you are. But you are probably right. Mela, so, persona fuq il-kokaina, tant huwa suscettibbli illi jkun distruttiv. Le, nifhimha. Anka biftit li. Qed intik forsi eżempju naqa' eżaġerat, imma jien naraħ il-gvern jagħtem biex jipproteġġi l-bniedem ukoll minnu nnifsu. Sewwa. Ġifieri jekk aħna jekk il-gvern jaf li hemm xi ħaġa li hija ħażina għalik. Kemm jista' jkun jipproteġiha minnek. Is-sinti Ma fejti dik tipo il-gvern ħajdilna tiklux burgers, il-gvern ħajdilna daqshekk whisky, il-gvern ħajdilna isma' timutu ħafna bil-karozzi, daqshekk karozzi. Bes fis-sens fejn dik il-linja? Ifhimni, dik il-linja ħin kollu qed nilagħbu magħha. Sewwa, pereżempju, l-Amerika ma provawx dan l-esperiment bil-wokeism li kien kważi promos mill-gvern kien ħajda daħħal daw il-transgender surgeries, il-gvern jagħmellek is-surgery b'xej, kien ħalli tfal joqogħdu jieħdu il-hormone treatment. X'għamel il-poplu Amerikan ma raftit għallek fuck you tella Trump. Tifhimni? Ġifieri il-gvern jista' jiddetta imma n-nies għandhom sej at least. Ġifieri ħareġ ħaġa tajba milli ħarfat li tella Trump kien li l-vuċi tan-nies instemat. Tifhimni? Ġifieri dak huwa at least
Issa jien għandi ħafna kontra d-demokrazija x'ma tantx nara xi sistema tal-ġen. Imma at least Hemm xi sistema Le, it's the best amongst the worst. Let's be honest. It can be tweaked, it can be improved, imma it's the How best. would you improve democracy? How ħata xaqni kem ħajja offendu n-nis. How would I improve democracy? Għara jina sab il-vot, u xaħat li xaġa li taħdem għalih. Ma sibx huwa impliċitu, ma huwa dritt impliċitu tijak. Naħseb inti titur li l-ħaqqek il-vot. U għħe, naħseb tista tagħmel sistema fejn mhux il-vot ta' kuħat jiswa daqs ta' ħaddieħor. Per eżempju, I'm sorry, sa forsi ħan sama kena, vot ta' xatt ta' 80 sena għandu jiswa daqs vot ta' xatt ta' 20 sena. Wara li għamelhom lu jaħdem fis-soċjetà? Ma da ħajamel ċertu għażliet li ħajfetaw ħafna iktar il-dak ta' 20 milli dak ta' 80, let's be honest. Isma' mela jien ħaddaħalli ħafna problemi. Jien saqsik sekwenza ta' mistoqsijiet. Ma nafx eżatt x'nemmen, imma qed insaqsi b'mod provokattiv. Le, Għax huwa l-gost tal-konversazzjoni. Issa biħ li tiddiskuti daw l-idejat, anke jkun idejat ħażiena, imma jemmen ejja ngħidu għaliex huma ħażiena. Għax taf ħafna nies jibżgħu jagħmlu ċertu argumenti. Imma jekk tiġu pereżempju dili l-anzjani ejja ngħidu saħ tal-argument kollhom il-vot tagħna jkun 50% iktar minn tal-anzjani saħ tal-argument. U tiġi f'kriżi tal-finanzjarja. U palissa t-nof u xabba flus fuq djar tal-anzjani. Naqtaw il-budget, Ifimni. Ija ħaġa tajba. Le, imma mbagħad il-mekk mbagħad il-gvern għandu l-għażla li jkun diskretu jgħid tisma' forsi din mhix tkun popolari imma neċessarja. Per eżempju, meta. Ma inti tajt li aħna nistgħu naħtru gvern illi dik id-deċiżjoni għamilha a priori u meta ġew ġejna l-vot. Per eżempju, jiena ħankun onest, jien nemmen li d-demokrazija għandha tkun assoluta. Per eżempju, għaliex mhux kull deċiżjoni tittieħed minn nies. Kull deċiżjoni, fis-sens. Per eżempju, issa ħajtalaw din-liġi mela aħna ngħixu f'dinja fuq qatt għandu EID, kwatt jista' fuq l-internet, kwatt jista' jivvota tieni. Bħaj jagħmlu di ma jirdux jgħaddu di tal-development plan. Nivvotaw Malta fuqha. 143, 144. Eżatt. Nivvota Malta kollha fuqha. Mela ħadd iddeċidi inta għalija tieni. Imma ovvjament hemm it-tajb u ħażin tagħha, pereżempju. Imma pereżempju maġġa neħdu vot f'Malta fuq l-immigrazzjoni. Imma sten, what is democracy? If it's representative democracy aħna ngħixu. Representative democracy. There's a reason for that. Yes, a constitutional democracy edem ħabba daw is-safeguards ta' kemm taf tkun landa l-massa. Ekku. Imma issa jew allura l-massa peress li landa nafdaw darba ku 5 snin biss. Jew meta jaqblilna. Naħseb li dak sissa sar huwa l-aqwa kompromess li huwa kompromess mhux ħażin. Jien naħseb kompromessi aħjar. Għax jiena nimmaġna li kien hemm żmien ma nafx kadux. Ma immaġna kien hemm żmien dik ikun pereżempju għadna. Ħanamlu survey, ħanamlu vot fuq jekk għandix inkeċċu it-third country nationals kollha minn Malta. Nasib kien hemm żmien li dak il-vot kien jgħaddi. Isma' għaliex le? Għax kienet tikkolla l-ekonomija kollha. Sten, mela, inti tagħmel kampanja kif ġara fuq pereżempju tad-divorzju, kif ġara tagħmel kampanja ta' edukazzjoni fejn nies tgħidilhom, isma' ħanamlu dal-vot. Biex tkunu tafu, jekk tivvotaw hekk ħajjiġri hekk, jekk tivvotaw hekk ħajjiġri hekk. Ma l-għażla għandha tkun f'idej in-nies. Why not? Hemm problema loġistika. Hemm problema loġistika, ma minti jekk tispjegalhom in-nies, pereżempju, isma' nistgħu neħu third country nationals ħajkollna kriżi ekonomika. Għażlu intkom. Ma mbagħad ikun hemm xi ħadd ieħor li jkun iktar perswasiv, kun iktar populist. Jgħidlek daw jiktbulkom. Xi ġifieri, le dak li ħajġri li ħajjolew il-pagi u l-Malti ħajerġa' jmur jaħdem fejn kienu l-Maltin. Mhux dejjem ħdimna waiters, mhux dejjem ħdimna nurses, mhux dejjem ħdimna fil-ġorru l-knaten, nerġgħu nibdew waħda. Di taqtaħ xril għax taħxini. Ftemna? Ril tajba ma. Lilek qed ngħid. Imma qed tifhem ġifieri inti għandek problema ta' ħaj perswadi l-iktar fuq issues li jistaw b'mod responsabbli jistaw jkolossaw il-pajjiż. Jien nimpattikija li xi tiegħi fejn jidħol pereżempju freedom of speech. Aw minnu freedom of speech absolutist. I'm not a freedom of speech absolutist. Għax
kif tkellimna l-rodu, social capital, kwaħt għandu social capital differenti. So it's not fair for someone with more social capital, which means they have a bigger platform, bigger reach, to then use that to affect people. Ma where would you draw the line? Fejn? Le, tindu nużaw, ħantur fiex oħra tal-post-truth era li nejxu fija, tindu nużaw il-fatti. ċijak xaħti tikdeb. I'm sorry, mafqu. Tażġ tajt li free speech, lek li jattajt u għarri, muwix minnu, ma joħroċ. ċiġ tajt li għax you're impinging on my free speech, le, li jattajt u għamennu jom muwix. Irdu bximot id-dinja t-tmur terġa l-ura għal-fatti. Problema li nejxu kbira, problema kbira li nejxu palessa, jgħali mannix fatti. Emma affarijiet li huma kontestabli fis-sens. Suġġettivi. Le, li huma predictive, per eżempju. Isma, naqbdu dan it-topic li qbadna jena u inti issa. Mela, jekk ħankeċċu l-immigranti, min ħajajdlek Malta tkun Shangri-La. U bat min jgħidlek jekk nkeċċu l-immigranti, ħat ikkollassa l-ekonomija. Issa, peress li qed nitkellmu fuq d-bassir fil-futur, diffiċli li wieħed jgħid. Diffiċli mhux impossibbli, ma. Jek inti taf kemm għandek percentaġġ tal-ekonomija tiegħek tiddependi minn dawn l-immigranti, taf li inti jekk tneħħihom bum. Issa, x'sa jiġri meta jaqa' l-ekonomija, jekk se timmitiga għalija li inti tagħmel action plan li taf li meta ħajjonqsu daw in-nies ħanimluhom b'dan mod. Imma żgur li hemm teoriji konfliġenti. Ħajkun hemm żgur, imma ifhimni nippreferi xi ħadd li jgħid li jisma' the likely scenarios huma A, B u C. Milli xi ħadd li jiġi jgħid li tħabbix rasek aħna l-Maltin dejjem konna naħdmu. Kif qed tajt int, tifhimni? Ġifieri. Imma xaħat li għajda dik il-ħaġa dik għandna waqfuh. Jekk hija ovvjament gidba jew jekk mhix qiegħda tqarraq bil-Maltin jew whatever b'ċertu mod, għaliex ma tfaf għal tih platforma allura biex kompli qarraq bin-nies. Teħni. Taf għaliex? Għax aħna għandna di juża Rogan jaħraqni għax juża ħafna l-idea ta' int kien għandek idea ħażina, ġillida b'idea tajba. Ma mhix faċli għax idea ħażina hija ħafna iktar faċli tivvinta milli ġifieri jekk int għandek gidba, jien ħafna iktar faċli nisa vinta 20 gidba sejjerek, imma biex intik il-verità tintbal. Tenni. Per eżempju kien hemm ħafna minn daw niftakar fi żmien COVID fuq il-vaccines u l-vaccines ta' mhix sara u kemm jista' jivvintaw kemm iridu nies li da, imma biex jien nispjegalek li l-vaccine hija safe, ment tittini satejħa nispjegalek naqa kif jaħdmu l-vaccines. Ġifieri x'inhi l-iktar faċli ngħidlek li qed toqtol nies ta' fihom il-microchips daw, jew ngħidlek tinċansi biex nispjegalek kif taħdem vaccine. Tifhimni? Ġifieri il-verità hija ħafna tqal mill-gidba. Gidba nista' nfuqalek waħda fuq niftakar kif xkemm xi debate ta' Trump ifaqqa waħda ċuċata waħda l-oħra, askin ċaċa forsi il-vaccine. Pala eżempju qed nitfaħħek. Imma pereżempju, hawn min jgħidlek u hawn studji differenti li juruk pereżempju li l-konsum ta' dietary cholesterol jollilek il-lipid profile. So. Mbagħad hemm studji oħrajn. Ma fiex saddaħalni. U rajthom it-tnejn dawn l-istudji. Yes. Li għedulek il-konsum tal-kolesterol ma jollix il-lipid profile. Issa, jekk qed ngħidu li hemm verità waħda, x'għad irid jgħod referi fuqhom daw. Min il-Madonna ħajgħod irreferi? Mela. Trid nitlu fuq għadi? Le, min ħajażel? Le, mela, ktibta hekk ara interaction with science and knowledge. Ġdi xju kbira ta' kif aħna n-nies ninteraġixxu ma' knowledge. So, għax għandek raġun. Jeżisti ħafna knowledge konfliġenti li mħat emmen. So, per eżempju tal-vaccine ħarġu ħafna affarijiet li mkunu konfliġenti wkoll, to be fair. Nista' nitkellem minn naħa ta' science, knowledge in ġenerali diffiċli għax naħat almenu science li għandek ix-xjenza tista' għandek il-riżultati, għandek il-provi, ma kif qed inti ir-riżultati xi drabi huma konfliġenti. Issa li għandek sfortunatament l-ħaġa li ma nistgħux inneħħu mix-xjenza hija l-persuna li hija l-conflict of interest. Ġifieri inti meta għandek riżultat xjentifiku jibqa' dejjem l-element ta' interpretazzjoni ukoll. Issa, sfortunatament meta x-xjenza tinteraġixxi mas-soċjetà tipprova ħafna tissimplifika l-affarijiet. Għaliex ix-xjenza hija komplikata, ma nistax intik il-background knowledge kollu bit tifhem il-parametri kollha ta' dar riżultat kif jiffitjaw. Imma dejjem hemm element ta' kuntest.
tifhimni? Ġifieri meta inti tagħmel xi ħaġa tajt xi ħaġa bħal meta tikol il-kolesterol jew il-lipid profile jew nies oħra jikru kolesterol u jew nieżilhom, ma spjegajniex tip ta' kolesterol. Tieni, ma spjegajniex il-parametri ta' fejn saru l-esperimenti, pereżempju, kemm użaw nies, x'kemm kienu jagħmlu eżerċizzju dak in-nies, x'tip ta' controls użaw f'dawk l-esperimenti. Daw affarijiet kollha li fatti aħna studenti tagħna nalmuhom kif jinterpretaw mhux biex jaqbdu jaraw headline di tagħmel hekk. Lemen, ħares li l-paper, x'użaw metodi, x'controls użaw. Titgħallemni inti dik l-informazzjoni tifliha sew u tara fejn hemm ix-shortfalls tagħha, tieni. Kollha jkollhom, tieni. U hemm problema ta' illum fi xjenza, problema ta' interpretazzjoni li jaraw riżultat imma jinterpretaw b'mod li wana favorevoli li t-teorija tagħhom. Sa suppost ix-xjenza taħdem design. Ma għandna jkollna dak id-dibattitu fil-pubbliku? Iva mart jiġri bin-nies li għandhom in-knowledge ta' fuq xi titkellmu. U dik hija sfortunata ħafna fi xjenza il-background knowledge hija nieqsa naqa' mhux ħażin. Pereżempju meta kien hemm id-dibattitu tal-COVID vaccine kważi sar fil-pubbliku. Le, fuq social media saru ħafna daw id-dibattiti. Imma ħafna nies, jitkellmu minn sormhom. Ma kienux qed jafu xi titkellmu. U kien hemm min kellu punti validi immens ġifieri da, imma ma kellux imbagħad l-informazzjoni tajba to back it up. Xjenza hija naqa' komplikata f'dak il-mod. Imma jien nemmen li jeżistu fatti issa fi-xjenza tajt xi ħaġa fatti hija perikolus għax aħna nafu li xjenza tevolvi ruħha, allura ma nistax ngħid xi ħaġa fatt għax jaf joħroġ riżultat li dak il-fatt ibiddilulek. Kif qed tajt int pereżempju l-aħħar knowledge li għandna li pereżempju dietary cholesterol ma tantx actually nassorbuh. Ġieli m'għandux jaffettwa ħafna il-lipid profile. Imma dik taf tinbidel. Again, għax ix-xjenza hija xi ħaġa li tevolvi dejjem joħroġ informazzjoni ġdida. Ix-xjenza mhijiex laqwa kif tajt, mhux laqwa eżempju biex nifhmu dil-biċċa xogħol tal-free speech. Jien naħseb li dik tajjeb l-xjenza hi li dejjem hemm kuntest f'liema inti tifhem ċertu informazzjoni. Li l-informazzjoni mhijiex dogmatika, hija dejjem f'kuntest ta' kif l-affarijiet għandek tifhom u kif tinterprethom. Issa llum naħseb in-nies qed jittilfu ħafna fiduċja fl-istituzzjonijiet u wkoll fl-istituzzjonijiet tal-knowledge, ġifieri. Ftajt ħafna nies u x'inti espert, għandna nemmnu l-esperti u hekk, ma sar nippreferi nemmen espert milli xi ħadd li ma jifhem xejn. Meta kollox jimxi ħarir, affarijiet sbieħ iseħħu. Ordna l-Flexi Bundle tiegħek issa. Ħbibta tal-podcast kif qegħdin hawnhekk nixtieq infakkarkom sabiex iżżuru l-paġa tal-Każin, tafsu like, tafsu subscribe għax inwedukom li l-Każin din is-sena se jkun l-iżjed pjattaforma ta' dibattitu f'Malta, eċċitanti, ħielsa, kritika, riċerkat. So naħseb fimtuh il-punt. Morru, għafsu like, subscribe. Ciao. Mela, grazzi tal-li segwu l-podcast, qabel ma nkomplu, nixtieq nirringrazzja lill-Alberta, l-Garmin, l-ISS, il-Pat Artisanal, nirringrazzja l-Browns, il-Maple, il-Melita li huma dawk illi jipprovdu l-internet biex nkunu nistgħu nagħmlu dan kollu. Nirringrazzja wkoll l-Defender, wellbees.mt huwa l-post fejn jiena nagħmel ix-xirja tiegħi u nħeġġeġ lilkom tagħmlu użu minn da servizz tremendament effiċjenti. Kif ukoll il-Business Labs. Infakarkom żuru il-Każin, il-paġna tal-Każin fejn nkunu nixxandru l-iktar dibattiti eċitanti fejn intom tistgħu tivvutaw taraw live u qed jixxandru wkoll f'kollaborazzjoni ma' Times u patreon.com/John Malija kull min jixtieq ikun parti mill-komunità li tagħmel dan il-podcast u l-Każin u l-affarijiet kollha l-oħra kollha possibbli. Grazzi tal-li qed issegwu sa nkomplu jien u Robert. X'nawwar il-fiduċja li għandna fl-esperti?
Ifimni, l-esperti jagħmlu ħafna fuck-ups. Ma ninsux, l-esperti huma nies ukoll bħal ħadd ieħor, għandhom ħafna conflict of interest. Per eżempju, inti darba kont semmejt li wieħed David Sinclair jidher li kien skopra xi affarijiet fuq longevity u x'naf. Dal jorqod ħafna. Le, dak ieħor, dak Brian Johnson. Dak kien fuq xi drugs li ħajżidu longevity u x'naf. Ma dak imbagħad fetaħ kumpanija biex jibieħdaw l-affarijiet. Għandu tikka conflict of interest li. Ma jekk jaħdmu. Ma naħsibx li jaħdmu. Disclaimer fuq disclaimer. Ma naħsibx li jaħdmu. Imma għassa tal-argument. So. Jinnaf. Per eżempju, nafu ħafna li l-kreatin, per eżempju, hemm ħafna studji dwaru. U li huwa utli ħafna. U tiġi Ronda Patrick bħal ma tħobb tagħmel u tgħidlek isma' tagħmel tajjeb ħafna tuża l-kreatin għax il-kreatin tajjeb għal moħħok, tajjeb għal muscles, tajjeb għal ATP, tajjeb għal u by the way, jiena mbieħu. Ma sibx li ħażina. Le, għarak teġi minn Ronda Rousey, ne? Patrick. Ronda Patrick ma xmej. Ronda Patrick, il-tabib. Tabiba, nasumi. U hija. Ma nafx, di titfixkilni. Le, ħana l-ekżom. Qabel misgender sieħbi. Mux għax misgender, le, ġil per eżempju l-avukata. Tajd l-avukata, tajdlek le, jien avukat. Ma forsi professjonijiet kollha huma. Ħankun onest, jien ma nemminx li xjentisti għandhom kunu parti mill-kummerċ. I'm sorry. You choose your line. You're a scientist or you're a commercial person. But isn't the scientist the best person to buy from? No, but then sell your IP. You have an idea, you sell your IP, u ħalli l-ħadd ieħor jagħmel flus. But then I have to trust the company. I'd rather trust Ronda. Le, hija tittik l-informazzjoni, ma mbagħad ma rridx nixtri minn għandha wkoll, tifhimni? Ġieli inti għandek ix-xjentist xogħol. Għax li kontamina. Għax inti għalija inti qed tnaqqas mill-fiduċja tiegħek innifsek, kredibilità tiegħek innifsek, għax għandek conflict of interest ovvja. Mhux bil-kontra taħdem imma. Fil-kas tiegħi, jien nippreferi nixtri minn Ronda Patrick. Għax jiena naf li di għandha il-kredenzjali. Jien jinteressani biss li l-kreatin hija actually utili. Issa ma nt minn nixtrix differenzi għax tal minn nixtri tagħha ma tagħmlu jidi jew. Naħseb id-dar. Le, ma tagħmlux. Taġen u. Ma tagħmlux id-dar. Sewwa. Għalkemm jekk tagħmlu d-dar. Kafi. Imma li jiena nkun qed nisma' lilha. Tal-isma' l-link edaw. Eżatt. Ejja, le, ma jien nippreferi inti tajtni l-informazzjoni u mbagħad nagħmel biha l-irrid jiena. Jien nara dak ix-xogħol. Le, ma. Qiegħed tajlek isma' jekk tixtieq minn għandi. Issa Ġoni jippreferi xi minn għandha. Inti tajli isma' ma rridx nixtieq minn għandha. Għalija hemmhekk kompromettejt ruħek ma li daħħalt konflikt of interest. Il-Ronda. Ir-Ronda kompromettejt. Ma jkun bad bih l-IP? Għamlet il-flus lesta. Mbagħad ħalli kumpanija tagħmel flus. Mhux xorta flus qed tagħmel. Sten, jekk inti tidħol fix-xjenza biex tagħmel flus. Wrong reasons. Ma titħolx fix-xjenza għal flus. Jekk hawn xjentist li hu senior own mela he's doing it the wrong way. I'm sorry. Ma għafx biex titħol fix-xjenza. Per eżempju, daw li rebħu il-Nobel Prize tal-ġenetika. Miljun ta' bieħdu biss, ma miljun flus illum. Le, mhux għax. U miljun naqas miljun euro ta' sekonda waħda. Min rebaħ il-Nobel Prize, mhux għax il-miljun tal-Nobel Prize, imma min jaf l-idea dali qed jagħmlu il-mapping tal-proteins bl-AI ta' fallimet ngħidlek. Issa sa ma naf jien dik pereżempju supposta qasbis jagħmlu flus għax that is open access ġifier ma jistgħux that's not IP. You cannot IP human knowledge. Ġifieri you cannot IP what is everyone's. Pereżempju l-human genome fil-bidonet meta skopruh. Xaħat rrit jagħmel patent fuq. Le ma tistax man dak human genome ta' kulħadd. Tistax tagħmel patent fuq l-informazzjoni tal-human genome. Tenni? So jiddependi xiex, pereżempju n-nies li skoprew daw il-COVID vaccines. Mhux il-COVID, l-mRNA vaccines in ġenerali. Beħaw l-IP tagħhom. Most il-flus ħadwhom l-universitajiet li ħadmu fihom x-IP jekk jaħdem. Fien meta konna naħdem università, aħna għandna agreement mal-università, jidher li 70% tal-IP tal-università. ċi anke jkun skoprejt ħaġa kważi ma konneħu kważi xejn. Jalla kux 100% tal-IP u dan l-università. Huma jiffandjaw kal-flus, tennitu kollox. Jew Epstein. Jew Epstein, waħda minna. Ma sibx ħaġa intrinsikament ħażina li pereżempju kollok xjentist li dati jgħin ħafna l-umanità u nifqaħ bil-liri biex ikompli li inti il-flus biex ikompli jagħmel riċerka
well and good, imma li jagħmel il-flus minn fuq, ġviri li l-iskop ta' riċerka mbagħad isir il-flus. Għax inti il-problema xin l-inizjattiva. Għalik iċ-ċejn il-problema. Ekku, ġviri xin ċatitik l-inizjattiva li tagħmel da xogħol. Il-flus jew għax trid tagħmel ix-xogħol. Tista' tkunni. Diffiċli men. Għalfej. Għax tikkomprometti, immaġna inti, mela dija problema kbira fi xjenza, sowa. Għandna problema fi xjenza li negative results are not published. Sowa. Ġviri jiena kelli teorija, mela jien napplika l-grant. Sowa. Jiena ktibt grant, għandi idea, nixtieq nistudja din l-idea. U għandi ipotezi. Sowa? Issa, jekk jiena għamilt 3 snin naħdem fuqha u ma ħareġ xejn, jien insa li ħanirbaħ grant oħra, insa. Ġieli jiena il-karriera xjentifika tiegħi wafqet hawnhekk. Allura, lo and behold, kulħadd jiskopri li t-teorija tiegħu Alla jbierek hija wow, everyone. Għandkom kartella. Ngħidlek, Imma dik il-problema ta' kif fuq ix-xjenza. Fuq ix-xjenza fundata li inti tapplika l-grant, tieħu l-flus. U l-grant minn tiegħek? Jew, jien pereżempju ħadd mill-gvern, ma minn joħodhom minn entitajiet pubbliki wkoll. Il-gvern mhux entità pubblika? Sorry, entità privata rid ngħid. Sorry. Pal Putin u hekk hemm ħafna charities, UK charities u x'naf jiena. Hemm pharmaceutical companies li jagħmlu riċerka wkoll pereżempju. Dawk pereżempju għandhom quite a conflict of interest, għandhom bżonn li r-riċerka toħroġ tajjeb għax minn dak irid joħorġu prodott. Tenni. Fatti nafu ħafna llum li kemm ħarġu kemm qarqu bnies u bidlu riżultati biex jippruvaw li affarijiet jaħdmu mhux vera jkunu jaħdmu pereżempju. Fl-Ewropa tiġri dik. Fl-Ewropa li għandek l-EMA, l-European Medical Agency, jidir li biex ħaġa tiġi medicina jiskrutinizzaw ħafna iktar minn l-FDA Amerikana. So, hija ħafna iktar diffiċli tiġi fl-Ewropa. Ek jidir li jena. Li ħafna iktar stringenti. Ekku, just il-conditions tagħhom ħafna iktar stringenti. Imma hija problema, għalija fejtlu l-flus, il-flus jikkontamina kollox. Il-flus daħlu sew, fl-xjenza, u għara. Ma driver, profit incentive. Għara, Nature kienet darba ħarġet paper li kienet bezzat naqa ħafna nies li 70% tal-results in the public domain are not reproducible. Ġiri, either in-nies li għamlu dik ix-xjenza arqu bin-nies u ippubblikaw affarijiet li mhux veri, or we're doing really shitty science. The assumption that what the lies that the scientists made are born of the profit incentive. No, whereas or fear of failure. Fear of failure, status, they're all. Li immur għanna konferenza u jwaqqawni għannek. Ekku. Biex ta' chalking it up only to money. No. I'm sure it exists. It exists. I'm sure it exists. Imma jekk inti trid karriera fil-xjenza, inti tippubblika biex tippubblika, mela ħadd ma l-ebda paper ma jippubblika, l-ebda ġurnal ma jippubblika għalek riċerka li mur xejn. Ċiri ma nistax nippubblika. Ma mhux tajjeb li pereżempju jkollna riċerka ma nifhimx, f'dan is-settur assolutament ma nifhimx. Imma ma mhux tajjeb illi xaħat jipprova xi ħaġa. Ekku. Illi kienet ipotezi. Ekku. U sab li l-ipotezi ma treġix. Ekku. U jgħidilna. Ħadd ma jippubblika ħilek. Ta' nejk. Ma ekk id-dinja. Għax jgħidlek b'saw pubblika negative mi ħajjar. Imma mbagħad allura għax kif nifhem ix-xjenza hija hemm katina. Ġifieri jekk inti skoprejt X, suppost mela jena dik issa ħatta bħala assumption. Hija problema enormi. Ekku. Oh man, tajli. Le, isma' d-dinja ta' xjenza hija cutthroat immens. Ġifieri. U ma taffordjax li pereżempju jekk nagħmel sentej. X'inhu l-ikbar skandlu hekk ta' di li waħda minn daw l-isterjet tajli? Illi tista' jgħidli isma' dal-istudju tal-dak. Mux skandlu enormi, ma nafx kemm tal-vaccine ta' Wakefield, Andrew Wakefield, tal-MMR vaccine li tikkawża l-autizmu. Tara kemm nies wafqu jieħdu. L-istja. Dali li kwoti RFK. Eżatt, imma di mela di fit-2000s kien hemm xi attriċi Jennifer ninsejx kien B-list actress insomma li sabet di l-istudju u ħarġet għajtu daw l-MMR vaccine se tikkawżaw l-autizmu fit-tfal. Sowa? Daqqa waħda kulħadd sar anti-vaxxer u xinaf jien ħabba l-autizmu.
u għamlet ħsara kbira. Biex mbagħad sirna nafu l-da, kull ma għamel 12 persuna li ċuċata fid-dinja ta' xjenza ġifieri li ma sab assolutament xejn link bej l-MMR vaccine u l-autizmu, ivvinta kollox. Ġifieri dawn mbagħad ħareġu pubblikament jgħid isma' sorry jien ivvintajthom dar-riżultati għax imma ħsara saret. Tieni, għadna sal-lum nġildu, l-Amerika naħħu l-MMR vaccine minn fuq. Pero overall, tħoss illi x-xjenza moderna hija net positive, assumi. It's a net positive għax the people behind it get into it mostly for the right reasons. They are idealists like me. Naf ħafna nies jaħdmu Università ta' Malta, they're not in it for the money, because there isn't any money. Min jidħol fi xjenza l-flus, miġnun, ma tagħmilx flus fi xjenza. U naħseb dak huwa tajjeb tagħha li ħafna nies jafu li deħlin għal it's a vocation. Isek tħalt patri. Jekk deħla xjenza isek tħalt patri, x'inti temmen f'dil ħaġa, mhix sa ngħidlek you don't chase status, pereżempju jien niftakar meta tħalt ta' xjenza. Konna metti konna ħolhom nirbaħ Nobel Prize, dak kien il-dati għaj nirbaħ Nobel Prize, ovvjament, ma irtallimt it was never going to happen, imma kien hemm element nobli fih li nxtaqt nagħmel xi ħaġa li taffettwa tajjeb il-ħajja tan-nies. Tifhimni? U mbagħad meta bdejna nagħmlu ġieli jien għamilt 15-il sena minn riċerka. Malajr tinduna li jisma' Jesus, ma noqgħod niġri wara l-flus, għax noqgħod nikkonvinċi n-nies għax jekk ma jtunix funding jiena mhux se jkolli flus biex naħdem. Jien niftakarni kont bdejt PhD Nottingham l-Ingilterra, tlaqt wara 3 xhur. PhD tiegħi hemmhekk kont bdejta tal-ġol lab u s-supervisor tiegħi qalt li għamel daw l-esperimenti, trid iġġib daw ir-riżultati. Jiena sorry, sa ma naf jien mhux hekk taħdem l-xjenza, x-xjenza sa ma naf jien taħdem nagħmel l-esperimenti ejja naraw x'joħroġ. Kienet waħda mir-raġunijiet kbar li tlaqt, ir-raġuni l-oħra qiegħda hemmhekk. Imma literalment that was my footing into the world of science. Tax affarijiet, u ma hekk jaħdmu l-affarijiet jew. Imma mbagħad ma l-art tiskopri li orajt naf għaliex qalt li hekk. Għax dik kellha ġa pubblikazzjoni lesta u ridet ir-riżultati tiegħi biex iddaħħalhom f'dil pubblikazzjoni ħalli we push it forward. Imma this is general to everyone. Everyone needs to publish. Issa mhix qed ngħidlek kulħadd ifotti, anzi, żgur, maġġor parti tan-nies, le. Imma hemm żgur nies li pereżempju mhux se ngħidlek ifottu, ma pereżempju jħorġok riżultat u dejjem għamilta jiena. Joħorġok riżultat ma jagħmilx sens. Għamilt esperiment, riżultat ma jagħmilx sens. Ma jagħmilx sens. Ma jaqbilx mat-teorija tiegħek, mal-ipotezi tiegħek. Ħanarmih. Tenni. Mbagħad terġa' tagħmel ieħor joħroġ naqri iktar ixeqlef lejn dak li xtaqt inti joħroġ tajt orajt dan żommu. Tenni. It's very easy to do these things. Yet science is still yielding very good things. It is. Science li għandek tajbi, when it works, it works. And it shows that it works. Tifhem, ġifieri jekk inti ħadd mediċina li ġiet ovvjament għaddiet mill-proċess kollu ta' xjenza u l-mediċina għamlet l-effett li xtaqta tagħmel. The proof is in the pudding. It works. Tifhimni? Imma hemm żgur xjenza li ssir li sfortunatament tqarraq bin-nies. Insejt kont qed naqra xi ħaġa fuq tal-Alzheimer's. Li saru ħafna xjenza bad science li mbagħad it pushed people down the wrong path. U baqgħu jagħmlu ħafna snin jaħsbu li xi ħaġa hija hekk, u verità qatt ma kienet hekk. U kollha bdiet għax xaħat tefaħħa di l-idea barra and no one cared to try it. Dik il-problema li ħana nafdaw ħafna xulxin. Allora ngħidu dak skopra hekk, ma lejn ħan nibni fuq u nagħmel xi ħaġa oħra. U mbagħad li jiġri wkoll tiddubita lilek innifsek meta tagħmel xi ħaġa ma qablitx ma' xogħol ta' ħadd ma dak ħarġitlu hekk kif jiena mhux qed taħdemni hekk. Dik ġrat li fil-bidu tal-PhD tiegħi kont naħdem b'xertu xi ħaġa u l-riżultati tiegħi joħorġu differenti mir-riżultati tal-lab ieħor li konna qed naħdmu magħhom. Jgħidu li le tagħmel xi ħaġa ħażina. Ma jindawk ġewni r-riżultati x'in ngħidlek, fis-sens għamilha int fil-każ. Imma mbagħad qasaq, ġifieri biddilt naqra r-rut u minflok għaddejt minn hawn għaddejt minn hawn. Imma the world of science
like any other world. It's driven by people. People have agendas, they have motives. We're not perfect. Still, You like people? all right. What's your assessment? Not too crazy about humanity, all right. Naċċettaw. Not too crazy about humanity, what ġiġviri? Lots of lost potential. Nista' kemm nispiċċa l-punta qabel għax forsi n-nies Mela. jieħdu ġieli, I'm not saying distrust science, anzi, I would always trust a scientist above any person that has a commercial interest. 99% of scientists don't have commercial interests and they do it for the love of what they do. So I will always trust a scientist above anything else. Tenni, ġifieri, jekk għandi nemmen espert milli xi ħadd. Għax minn hemm bdiet konverzazzjoni fuq l-esperti. Fuq ronda ġbiħilna l-kreativ. Ekku. Ġirina, I will always err on the side of caution u nemmen espert flok nemmen xaħat li ma jafx fuq xi jitkellem. But a good amount of skepticism helps. Tenni, li tkun naqra xettiku fuq l-affarijiet u ma taqbadx temmen kollox. Kif jiġi laħa, helps. Take care and nourish your body with pure, ethical, organic vitamins and supplements. Browns, empowering wellness by prioritizing your health. Eżatt, nibdew nagħmlu naqra ta' profit and loss tal-bnedmin. Tal-bnedmin. Għax qed ngħidu li qed noħolqu soċjetà anomika jew għandna tendenzi noħolqu soċjetajiet anomiċi. Qed ngħidu li xjenza tajba imma il-bnidem kultant għandu tendenzi li jabbuża u jqarraq. Qed isir ċertu progress, però dan il-progress meħlas soċjali għalih. Ekku. U psikoloġiku naħseb. Zadubi. Jista' jkun. Ma nafx jekk aħniex inqas jew iktar ansjużi minn naf żminijiet ta' qabel. U meta tikkonsidra dawn l-affarijiet fl-assiem tagħhom il-ħsieb tiegħek? Il-ħsieb tiegħi li bħala umani we have not yet lived up to our potential nara. One naħseb bħala umani għadna xi tfisser li tkun uman. Xi tfisser? Xi tfisser li tkun uman. Digitni kontet nara ovvjament Facebook. U da Steve Bartlett ta' Diary of CEO għal issa l-AI jista' jieħu jobs tal-nies amministraturi managers work and people can become people again, human. We can become human. We can human again? We can give into our humanity. Għet najt ċirti għadvi aħna we become a mess of emotions għax they do all the thinking for us l-AI u l-bnidem jista' jsir an emotional being or whatever. Xit tfisser li tkun uman? What makes us human? What takes us, hija bħala the skill that makes us set apart from other species, hija our ability to think. Which imbagħad gave us the ability to communicate, to work as a team, għax rajna li bħala meta nikkooperaw naħdmu tajjeb aħjar. Imma such what makes us as a species different from other species is our ability to think, reason, and to go beyond our natural instincts. So, jien li naqra illum ħafna ħjar mill-li konna. Ġviri, if I have to take the history of humanity u kif qed nipprogressaw, naħseb sejn għattajjeb. Imma naħseb nistgħu nkunu aħjar bħal kull ħaġa oħra. Imma naħseb għandna problema li ma nafux fejn sejrin, tkellimna fuq għadi dal-għodu, li il-bniedem ma jafx fejn rid jasal. Tipo, għandna idea ta' progress, ma xi fisser dal-progress, fejn wassalna. Xi progress tfisser li inti you're progressing towards something, ma fejn irdu naslu. Fejn tasal? Issa jien għandi l-idea tiegħi. Nibdew bik, inti fejn tasal? Jien nemmen li nixtieq nasal f'dinja fejn kull bniedem għandu dinjeta tiegħu protetta. What that word looks like minix ċert imma nemmen żgur li kull bniedem għandu jkollu id-dinjeta tiegħu. Definitely ma ngħixux f'dik id-dinja bħalissa. Imma ħafna progressaw. Ħafna ħjar mill-li ħafna ħjar. Imma kif għadli jien neħara għax nemmen li fl-istat id-dinja li qiegħda bħalissa nistgħu nostru ħafna iktar malajr. Li nagħtu kull bniedem id-dinjeta li ħaqqu. Tieni, ġieri
għalija l-fat li għadhom timutu n-nies b'ċuċati li huma estremament preventable. Fid-dinja tal-lum, meta aħna ngħidu aħna kreaturi tal-ħsieb, it's such a waste. Tanti ħasra li jiġru affarijiet li jiġru l-lum. Però qed imutu ħafna inqas. Overall timutu ħafna inqas. Mhux qed nipprova nimminima jew nibbanalizza assolutament le. Sempliċement jiena team human bħalma taf. U nħoss li l-umanità għandha somma diffiċli ħafna x'issolvi għax hija parti minnha hija annimal u l-parti minna l-oħra hija intelligenti ħafna. U dak il-bilanċ, dik id-dissonanzi kollha li qed ngħidu jimbtu mill-fatt minn din id-dikotomija sfortunata jew fortunata illi twilidna fiha. U allura meta nħares li traġitt tal-bniedem kif attenti ġifieri fuq din naqblu. Illi aħna konna barbari nistupraw l-xurxin, naqbdu għal-maddu firrazza sieħa ta' nies u nitfawhom fil-gadget il-ħadmu. Illum il-ġurnata għanzi għati konna l-konverzazzjoniet ta' imma kif mux għet namlu iktar, bro. U ma' konverzazzjoniet bla dubju tajbin ħafna. U naħseb illi ħajja ħasra illi għataw in-nies li għet mutu b'affarijiet li huma prevenibli, però meta tħares li l-istatistika li naf tal-aħħar 30 sena, jekk nħarsu li naf child mortality rate, hija ħafna ħjar. Jekk nħarsu li life expectancy ta' dal-aħħar 30 sena hija konsiderabilment aħjar. U anka ċertu mart, jinnaf per esempio, jinniftakar żmien fej l-AIDS. Ekku. Meta kien miet Freddie Mercury bl-AIDS. Milux għamilna, jinnallem student tal-medicina, u għamilna problem-based learning fuq l-AIDS, insomma. U għadna daw ħajkunu stjajdu da marda kbira. Daw tfal għandhom 18-19. L-AIDS xini. Jesus, jien darba l-fist konti għat il-furjana l-fist sirin għadda sekin mejjet għabditni lejt. Teni, dak iż-żmien kien tal-bizza. Fil-sens kienu jbezzawk minna. Eżatt. U per-raġun għax ma kellix soluzzjoni għalija. Ġifri, għalek kiena team humans għax jek nħars l-edrtiet ċivili. Konna n-nisa kienu konna nsakru id-dar, l-omosessuali konna nitfawhom il-ħabs. Naf, kienet xaħġa mux aċċettabli ta' mistennija illi inti jekk tkun il-forza dominanti jekkux l-Ingliżi, l-Ottomani, il-Ċiniżi u jkollok razzoħra li dawk jagħmlu li tajt inti. Biex il-fatt illi illum il-ġurnata daw l-affarijiet inħarsu lejhom u ngħidu mhumiex konċepibbli. Għadhom jeżistu, però huma ħafna inqas u ovvjament hemm femijiet, hemm ideoloġiji li jew jaċċettawhom jew ma jaċċettawhomx. Però l-idea illi nkunu iktar li kun hemm iktar ħniena xi dawn ma idejat vera moderni. Taqbel miegħek, jiddi problema tiegħi m'hemmx isu a conscious decision li we move into per eżempju jekk tara fejn qed imur investiment kbir, xejn imur. Ħafna telecommunications, internet, media, these kind of things. M'għandniex aħna nitfgħu l-effort kollu fl-umanità biex insolvu l-faqar, biex insolvu l-mart, biex insolvu ħafna problemi li huwa ħafna iktar importanti minn imwaqqu bombi fuq l-Iran. Tifhimni? Għaliex. Da huma ċertu affarijiet li tajt imma vera aħna daqshekk banali li qed neħlu l-ħin fuq jew m'nafx minna żmien nitkellmu fuq il-transgender u x'naf imma Madonna fuq daw qed neħlu l-ħin. Tenni, kienu jitkellmu fuq għajsa kienet an existential crisis di ta' transgender. U għajja, come on, man. Għan intilfu fuq daċċuċati. Dak il-cognitive dissonance illi naħseb korrettament tkellim dwar u inti. Dik ta' Pero bħala xjentist, il-riżultati illi tara jaqawlek qalbek. On a macro scale, li qed nara happening on a macro scale, naħseb fil-tajn qed naraw niddeterjoraw mhux qed immorru għall-ar. I mean, gwerra jiżdiedu din flok joqsu. Di vera dizappuntanti. Di dizappuntanti kbira. Mela għandna d-dinja fej kellna l-UN, għamilna 60 sena nipruvaw nużaw l-UN biex, ok, ma kienitx effettiva, let's be honest, imma l-menu kienet mejda l-madwara konna nitkellmu. Ġi wieħed u fotta kollox. Ma tixtieq illi fil-graf
tal-iżvilupp tagħna sejrin il-fuq. Ekku, ma Pero bil... Ekku. Naħseb in ġenerali jekk ta' ġifieri. I think it's swings and roundabouts ma overall in the So you're an general optimist direction. and a stoic. U optimist, jak tafni l-marra definitely minn optimist. Ma tajt qed immor qudiem. Ottimist. Et niprofa nkun ottimist, Zom, ġifieri inti qed tuġibni dak li ma temminx? Et nkun ta' cognitive dissonant. Et ntik dak li tixtieq tisma' minni. Naħseb dik hija l-aqwa ending li jista' jkollu dal-podcast. Le, ara. Ma nistax ngħid l-affarijiet mhumiex tajbin, onestament. Għax xi drabi n-nies jaħsbu li kemm tara kollox ikraħ. Jien dawn l-affarijiet nitkellem ma' ħafna minn sħabi u jaħsbu li jisna xi. Għandi ovvjament taf inti li jaħsbuni jien xi Marxist, komunist. M'intix Marxist inti, Minix jien kapitalist. Imma, again, bħafna regolazzjonijiet li jinti ħafna kavjat, eżatt. Li jinti bezzawk. Imma, per eżempju, waħda mill-ikbar problema tiegħi li nara għaliex dejjaqni d-dinja fejn sejra l-kapitalizmu. Għax narax li wis min-nies biss jagħmlu kollox għall-flus. Il-profit motive għandna ngħixu ħajja. Min kien qal it's the economy dummy. It's gonna be stupid. It's the economy stupid. Clinton. Thank you. Raġel kbir. Le, imma, sax, jien dik li jom tfisser xej, għaliex għandna ħna nippreġaw bħala soċjetà l-ekonomija above everything else. Meta Clinton kienet jgħida, għanet fuq għal-kontest Clinton kienet jgħid li speċjalment terbaħ l-elezzjoni, jekk l-ekonomija tkun sejra tajba. Issa, ma nistawx ukoll. Mhux għalhekk qegħdin Frin għandi dilla verżjoni tal-ekonomija, xi tfisser l-ekonomija. Issa jiena bħala mela ħan ispakketta din it-tema fit-tnejn. Mela, u kienet titkellem il-lat politiku, elettorali li inti jekk ikollok ekonomija fej pereżempju xi ħadd ma jaffordjax illi jitfal petrol fil-karozza. Il-konsegwenza di da li mhux se jivvutalek. Jekk biex imur jagħmel ix-shopping għall-familja dal-paga ma trendilu, ma tabbastax. Mela da mhux se jivvutalek. U naħseb fuq dik ma tistax tgħid li m'għandux raġun. Sewa. Ġifieri l-ekonomija Clinton kien kellu ħafna difetti u ma kienx it-tip ta' politiku li jiena kikun afda. Però naħseb l-analiżi mhijiex skorretta għax inti il-kapitalizmu il-flus li ġeneraw il-kapitalisti u l-flus li tiġġenera s-suq ħieles minn hemmhekk jiġu taxxi. Ġifieri inti tiġġenera ċertu ammont ta' ġid, dak il-ġid jiġi ntaxxat, u mbagħad bid-dawk it-taxxi nistgħu nagħmlu l-isplarijiet u ma kienx żbaljat fl-analiżi tiegħu, jien naħseb li żball kbir li nagħmlu ħafna f'dan il-pajjiż ukoll, hija li d-definizzjoni tagħna ta' ekonomija hija dejqa ħafna. U hija dejqa ħafna qed ngħidha jiena minn perspettiva ta' xi ħadd illi imexxi kumpanija żgħira. Għax jiena ma naċċetta qatt illi biex nagħmel flus, biex nagħmel il-flus, irrid nistagrifika affarijiet li ma rridx nistagrifika. Mela, that is not a good deal. Mela aħna tnajdu f'Malta saru ħafna flus. Malta jekk tikkumpara kif kibret, kulħadd jaf kif kibret l-ekonomija Maltija versus kif kibret ħafna mill-ekonomija Ewropea, ir-rata hija non-comparable, però x'ħallasna liha. Issa, kulħadd komdu illi biex iġġenerajna dak l-ammonti ta' flus kerraħna nofs Malta, jiena le. Jiena naħseb illi stajna nkunu ħafna iktar wise, stajna nkunu ħafna iktar astuti u biex nagħmlu dak issa forsi u minn qed jisma' li mela x'inhi s-soluzzjoni, bravu. Naħseb li hemm soluzzjoni, hemm ħafna soluzzjoni, jiġifieri inti meta tħares li ekonomiji li jaħdmu pereżempju b'high value, ekonomiji li jaħdmu iktar fuq l-informatika u dawn l-affarijiet, jiġifieri Malta għandna wkoll dak il-potenzjal. Allura l-ekonomija, il-problema tagħha meta inti tgħid l-ekonomija l-ewwel u hija problematika meta il-fema tiegħek ta' ekonomija hija biss flus. L-ekonomija mhux biss flus, imma il-flus u x'se tagħmel għalihom dawk il-flus. Dak il-bilanċ importanti. Ejja, li aħna ma naħsibx li għandna ħafna minn dak il-bilanċ dal-pajjiż. Jew at least in-nies mhux qed jintunaw x'qed jissakrifikaw għal dawk l-affarijiet. Jew mhux jagħmlu fucking association. Ekku. Għax in-nies jilmentaw. Ma wkoll hemm problema kbira ta'
il-nies li qed jagħmlu flus. Mhux qed ibatu l-konsekwenzi, ġeneralment jiena tanħallas għal xi ħadd ieħor qed jagħmel flus. Fis-sens, jekk il-ċaħat qed jagħmel flus mill-bini u kerraħ li triq. Sik jinħallas tal-ieħdek, jien nista' noqgħod f'post ikraħ, jew qed noqgħod nisma' l-ġigar għaddej f'ġurnata sieħa jew jaqabini fuqi. Ġifieri inti sid sinjurun u jiena tanħallas għalik. Tifhimni? Ġifieri mhijiex xi ħaġa li bħala soċjetà kollha qed napprofit we're not benefiting equally. Tifhimni? No, benefiting equally żgur le. U qatt ma jista' jkun. Ġifieri qatt ma jista' jkun li soċjetà kulħadd jagħmel l-istess. Ekku, le ma m'għandux jiġi għad-detriment ta' ħaddieħor, tifhimni? Ġifieri jiena għalija jekk xi ħadd għandu jagħmel flus, ma tagħmlux għad-detriment tiegħi. Il-mistoqsija id-detriment x'inhu? Ekku, il-detriment huwa anything fil-verità, għax jekk inti fejn naf straqt li mill-kwiet jew straqt li l-kwalità tal-arja tiegħi, ħadduli. Tifhimni? Jekk jien ma nistax noqgħod bil-kwiet id-dar tiegħi ħin kollu nisma' d-daqqiet. Sorry, ħadd li xi ħaġa lili, ma qlajt jiena u fqajt li moħħi u mlejt li dar trapp. Ma jistax, mhijiex fair, dik il-kelma fairness, mhijiex fair. Ġifieri u aħna għalhekk ninkazza għax jisna ħadd ma saqsina li għandna nqedu l-ekonomija above everything else, għax kieku li saqsini x'għadd ngħidlek le, sorry man, jien nippreferi naqra inqas u ngħix ħajja kwieta. U naħseb dik hija ħaġa li ħafna nies ma jikkalkulawx li qed jagħmlu dik l-għażla u laqas jafu li qed jagħmluha. Jew iktar rar il-Maltin jiġu għal bibhom. Tenni, xejdulek jien tajjeb jgħat, sorry ziebi. Tenni. Mela qed jagħmlu għal-għażla. Għax qed jagħmlu l-istess, meta qed jgħidu isma' qed jgħidu jiena hekk kelli. Le, qed ngħidlek either or, jew mhux qed jafu li qed jagħmluh u qed jagħmluh ankonxjament, jew jafu li qed jagħmluh u jiġu għalajnhom minn ħadd ieħor. Tenni. Nippreferi the first mill-the second, imma either or l-istess post wasalna. U hemmhekk nemmen il-gvern għandu jidħol għax irid isib il-bilanċ bej l-ekonomija, ovvjament u l-kwalità tal-ħajja. Li tlifni dik il-bilanċ f'dal-pajjiż għalija. Darba l-oħra ġabu fetħu xi ġinien ġdid, ma nafx il-mosta jew xi ħaġa kien kantuniera hekk 3 siġriet u ħajmorru jinawguraw ġrien u ejja min qed nitnejku. Tenni. Ġifieri affarijiet hekk jiena hemmhekk ngħid li m'iniex daqshekk fiduċjuż fejn isejra d-dinja xi ħanibqgħu nemnu li l-flus huma above everything else bħala x'nivvalutaw aħna bħala soċjetà, bħala nies, bħala individwi għax imbagħad dak jirrifletti fil-politika u x'naf jiena. U again hemmhekk niġi għaliex għalmenu nippreferi l-politika minn kumpanija għax għalmenu l-politika hemm element żgħir ta' għażla. Il-kumpaniji nafu. Driven by a profit motive. Simple as. Imma ħafna kumpaniji li huma jagħmlu ħafna flus. Minar ma jagħmlu ħsara, fair enough, anzi hemm ħafna kumpaniji jagħmlu flus waqt li jagħmlu l-ġid. Sfortunatament kif għadna darrodu wkoll ma tajjeb il-ħażin. U jidher ħafna iktar il-ħażin milli t-tajjeb. Sfortunatament. Hija problema ta' liġi u fil-verità. Imma għalhekk għandna bżonn dik ir-regolazzjoni, sinti toboda regolazzjoni, imma trid tirregola daw l-affarijiet. Il-bniedem trid tipproteġi. Ovvjament m'iniex kontra l-istringenzi kollha tagħha. Ekku. Pereżempju liġi tal-ippjanar. Jiġifieri liġi tal-ippjanar irid tkun hemm. Ekku. Jiġifieri jekk aħna fl-aħħar mill-aħħar hemm ukoll dak li l-pubbliku jaqsam. Sewa, jiġifieri li inti jien naf biex bnejt blokka kisser triq u nittent kolmaw u nanti toqgħod dejk u għandna di għamla tleċu ma torqodx ħabba fik. Dik mhix ovvjament hemm prezz illi qed iħallsu n-nies ta' triq illi dak irid jiġi hemmhekk irid jidħol l-istat. Mhux hekk hemmhekk trid tidħol dak li jirrappreżenta il-ġid pubbliku. Ġifieri dik it-tip ta' stringenza bil-fors. Fl-aħħar mill-aħħar naħseb illi il-gvern għandu dan l-obbligu li jipproteġi id-dritt tal-bqija tal-pubbliku. Ġieli li għandna nagħmlu affarijiet mingħajr ma jħallas għalih il-bqija tan-nies. Ovvjament meta niġu għall-bini mhux faċli għax il-bini ovvjament fih l-istorbju tiegħu fih il-ħmiġ tiegħu. Jista' jsir b'mod aħjar. Bla dubju ta' xejn. It's an easy solve, just there's no resolve to
solve the problem. Unfortunately, għax drajni issa kwati di oħra l-idea ta' powerlessness, ġifiri li ħarġet ċara ħafna minn dal-istudju, ġifiri ħafna nies għossuhom li m'għandhomx poter fuq ħafna affarijiet li jiġru f'ħajthom, huma vittmi tal-affarijiet li jiġru madwarhom. Dik tqabbad sens ta' anomija tal-bliet, man. Li inti tħossok li inti sort of vittma fid-dinja, l-affarijiet jiġru nisirek għaxek, Madonna, man. Ta' xi inti tħossok vittma ta' xi ħaġa? Ta' ħafna affarijiet, għamilna żmien kbir jibnu madwarna bibta wara qas nistgħu niftuħ, aħna xtrajna post mażonet biex għandna l-bitħa fuq wara għamilt sentejn qas nista' nħares lejha l-bitħa, qas nista' ndindel ħwejjeġ biex miċ li kien hemm. X'tagħmel? Għajdli x'tagħmel. It-triq tagħna pereżempju għalquha għax hemm construction site fil-qiegħ ta' triq, qabad tela barrier ġab il-permess skada sentejn ilu, kull darba li ngħidulhom ndrom jekk ngħid il-pulizija jgħid li kellha tal-ippjanar jgħid li kellha il-kunsil kellhem il-pulizija, għodu sejrin hekk. Tenni, mhux ovvja tħossok naqa' vittma taċ-ċirkustanzi. Irid noqogħdu nitlu fit-triq u noqgħod nirreversjaw kull darba. Issa xi darba xi ħadd jtajjar il xi ħadd jew jgħaddi minn fuq xi ħadd, u ngħidu jara, mhux hekk affarijiet jaħdmu f'dal-pajjiż. Għalhekk jiena ninħaraq u forsi naqa' il-pessimizmu tiegħi għax ma narax li bħala soċjetà navvanzaw in the right direction. Il-motives, they're not the right motives at the moment. We're still operating on a purely financial motive bħala soċjetà. Nara l-dak huwa l-main driver ta' soċjetà. So what should the individual do? Jiena mira ħafna l-graffiti, nara they're the only people that put their money in their mouth is, civil unrest, until you get what you want from your government. Kif tivvota, jiena favur ħafna t-tielet partiti għax nemmen kif għattajt li d-duopolija taħsara enormi għal pajis għax daw jinteressom biss li huma tnejbqgħu fil-poter, sakemm ma ndaħlu mentalità fin-nies li t-tielet partit mhuwiex vot mitluf, di tal-vot mitluf ma nistax għalija. Però tħoss li t-tielet partiti jistgħmlu ħafna iktar? Bħala xogħol jew bħala impatt? Bħala kapaċità ta' persważjoni. Jistgħu ovvjament m'għandhomx il-pjattaformi. Ma sibiex aċċettabbli għedin l-iskuża xejn ġifieri. Naħseb qed jippruvaw, imma m'għandhomx. Biex taħseb li kieku verament tibgħu tiddeċiedi li ħata twassal il-messaġġ biex tagħmel dan il-podcast. U deċidejt li inti daħ jkun il-platform tiegħek. Le, bil mhix ngħidlek li mhix dur ta' ikollok impatt, imma tinsiex it-tnejn l-oħra għandhom il-legat. Dak il-legat ħajġorhom. Għadek, imma ħanajlek il-legat jaħdem kontrik ukoll, Jaħdem kontrihom, imma sfortunatament għandhem nies li. Jiena meta nħares pereżempju li innaf. Il-fenomen tal-Lavin Malta, pereżempju, fi żmien il-Lavin Malta, meta il-Lavin Malta daħlu fis-suq, dak iż-żmien dak is-suq kien iddettat mill-gazzetti. Il-fatt li il-gazzetti kienu daqshekk heavily invested fil-makkinarju tagħhom, fil-bini tagħhom, kienu għamilhom suscettibbli, kienu għamilhom ħafna iktar fraġli fil-verità. Issa jien naħseb li żewġ partiti ma naħsibx li ġifieri endemikament żewġ partiti huma ħażina, naħseb li hemm ġifieri qed ngħamlu affarijiet tajbin ħafna għal Malta, ġifieri dik hija xi ħaġa li mhijiex negabbli, però il-fatt li huma strutturi antiki u daqshekk robusti u daqshekk diffiċli biex jagħmlu pivot jekk ikollok disruptive force, disruptive force. Jiena naħseb li anzi ħajsibu tremendament diffiċli biex ilaħqu magħhom. S'issa m'għandniex evidenza tagħha sa jew kif qed tajt int għadhom m'għamlux kif xogħol kif suppost jagħmluh. Jiena ħoss li ħanajt xi ħaġa kontroversjali ħafna u ħanċu ħafna messaġġi dwarha ġifieri, però nħoss li hemm wisq deżorganizzazzjoni fit-tielet partiti. Jista' jkun le, mhux ngħidlek li they are the best organized jew jafu x'qed jagħmlu sew, at least they're an option at night. U naħseb hemm tielet partiti tajbin li sakemm in-nies ma jbidlux il-mentalità u jibdew jirriskjaw ftit u jagħtu messaġġ ċar u jgħidu isma' aħna l-affarijiet kif sejjem mhux tajbin, ma nistgħux nibqgħu sejrin li inti tbeżżani biex nivvota għalik, tgħidli għax li ħajja jagħmellek karta, politika tal-biża' we have to get over it. Ngħixu f'dinja fejn naħdmu l-politika tal-biża', ġifieri, kważi most places. Il-vota kien trebaħ bil-biża' li jien nbeżżak minn ħadd ieħor.
Tenni. Imma t-tielet partiti mhux kollek jisom Le, għandhom dak anzi. il-messaġġ. U naħseb li mhuwiex il-messaġġ li huwa illeġittimu. Le. Ġifieri ma jsibx li Tifhimni. mhux qed ngħid Imma li- anzi jiena at least qed nara tielet partiti jagħtu sens ta' tama mhux ta' biża'. Fis-sens, alright, jien naħseb il-biża' hija impliċita diġà. Jekk m'hawnx Malti li qed jibża' miż-żewġ partiti ma nafx jiena. Le, ħafna minn ma jibżax minnhom probabbilment jien qiegħda minnhom. Mhux neċessarjament ta'. Mhux Mhux neċessarjament. Ġifieri naf. Jekk hawn xi ħadd li actually. Tipo ma nafx minn il-Madonna jien qiegħda minn nazzjonalisti. You'd be amazed. Nassumi li għandhom Din id-dissonanza dejjem affaxxinatni meta jibdew jgħidulek meta tikkritika l-gvern. U jgħidulek għax inti nazzjonalist u bl-implikazzjoni li qed tagħmilha biex tieħu xi favur. Minant in-nazzjonalisti. Tibux favur tista' tieħu bħalissa minn nazzjonalisti. Issa jgħidlek ħafna iktar il-payoff hija ħafna kbar jekk toħroġ u tgħid isma' il-gvern sejjer vera tajjeb u isma' il-gvern jagħmel dawn u jekk dal-iskandlu jidhirlek le ħanajdlek jien dal-iskandlu. Il-payoff hija ħafna kbar jekk inti verament pereżempju bniedem egoist li qed tuża l-platform tiegħek biex timmanipula u biex tieħu xi ħaġa inti. Biex taqbes an-nazzjonalisti bħalissa. Le, ma in ġenerali ma ħsibx in-nies għandhom kollhom jiena għalija nibda minn żewġ partiti kbar huma b'xi brillanti. Jekk mhux sa ndaħlu l-idea li ħajkun hemm iktar options, ħanibqgħu jew fottik dak jew fottik liħor. Thank you. Tenni. Ma nistgħux nibqgħu bil-mentalità of the lesser of two evils, ejja nimxu l-qudiem. U naħsbu li il-pajjiż ħaqqu aħjar, nivvotaw għal xi ħaġa aħjar. Tenni. Ma temminx. Ma tantx m'għandix fiduċja fil-pubbliku Malti li ħadd sa tiġri ta' ġifieri. Dik hija li l-xewqa tiegħi, ma m'għandix fiduċja li ħadd sa tiġri. Jiena bil-kontra li l-obbligu tal-persważjoni jiġi minn qed jipprova jipperswadi. Ovvjament, dak huwa Meta l-pubbliku Malti għadnilu isma'. Trid tammetti għandhom biċċa xogħol tqila t-tielet partiti. Mhux hekk. Ġi mhix faċli, it's not as simple as saying ejja perswadini, ejja l-lestja. Imma ovvja qed nitkellmu fuq xi ħaġa li hija bidla kulturali kbira, naqblu. Yes. Però mhux l-ewwel darba li Malta għamlet bidliet enormi ta' fl-aħħar 60-70 sena, morna mill-indipendenza. Neħejna d-dipendenza fuq il-Navy, fuq l-Armata Ingliża għall-ekonomija tagħna. Neħejna il-dipendenza u ngħidu l-impożizzjonijiet tal-Knisja Kattolika fuqna. Deċidejna ħatlu fl-Unjoni Ewropea. Tal-poplu Malti kull pass kellu jiġi perswas biex jagħmel dawn l-affarijiet. Ma naraħħix ħaġa ta' barra minna biex ikun hemm grupp ta' nies illi ikollhom aġenda ċara, ikollhom mezzi ta' komunikazzjonijiet tajbin, ikollhom il-fakultà tal-kelma u l-fakultà li waslu messaġġ u jipperswadu. Mux ħajperswadu il-poplu kollu, ma jipperswadu 15-20% jivvutawlhom. Assolutament ma naraħħiex xi ħaġa. Lej nixtieq out of the question. Jiena żgur li ħafna Malti ma jafux li naħseb għal nizzanilu kien 5 partiti fil-Gvern Malti. Tenni, nimbat naħseb waqgħu tlieta u hekk. ċekka għada, le anka biex nkunu fatwalment korretti, kien hemm iżmin meta kellek tal-Oranġo li kienu parti mill-koalizzjoni. Ma dak ġrat waqt li kienu ġa fil-Gvern jidilli. Ma jibdew bħala l-Oranġo li dawk. Ma nasibx li fl-elezzjoni ħarġu bħala Orange u telaw bħala Orange. Naħseb waqt li kienu fil-Gvern forma dak il-partit u qalbu il-da tagħhom. Ma jekk kontestaw bħala partit separatu. Marlina. Dawk tela huma. U għamlu. Imma telaw bħala partit differenti. Però il-problema fil-sens il-problema f'dak li tixtieq inti li daw spiċċaw parti minn koalizzjoni illi mhijiex qed tmexxi. Le, imma ifhimni li tifforma koalizzjoni mhijiex ħażina għax taħdem flimkien, ma fiha xejn ħażina taħdem flimkien. L-unika rotta għat-tielet partiti hija koalizzjoni. Mhux hekk, imma anke jekk jitla bħala partit u mbagħad jagħmel koalizzjoni ma' wieħed mill-partiti l-kbar, tifhimni, fair enough, ma almenu hemm
leħen ieħor li jrid jinstema, li forsi jista' b'xi mod jirregola żewġ lil ħina kbar l-oħra. Tifhimni? Imma ma nibdewx imkien. Ħarbqgħu sejrin hekk. Le, nasib l-unika triq hija li ikun hemm koalizzjoni. Mela, x'ettorina hawnhekk Gary, spjegana naqra. Mela, bazzikament sibna daqxej ta' diagram ħajurina kif bdew partiti differenti ma kif kifettu intom ġifieri ma kienx ġewġiex partiti bħal Labour u l-PN. Bdew minn partiti differenti li l-imbagħad naqdu u salhom il-ġurnata għataw f'partiti oħra, la volja ma tantx jissemmaw l-Imperu, Momentum. Fil-Parlament. Kien hemm epoka fejn kien hemm iktar minn żewġ partiti żgur. Jidri li fit-20s. Meta kienet għatem Saqs il-Gemini Blood doċenti. Dak kollox jgħidlek, Jimmy. By the way, dak il-ktieb għaw, Right Malta din bidel li jgħammissu jkun required reading. Right Malta din bidel għatma qrajtu tal-dak. L-affarijiet li tal-nimt fuq l-istoria Maltija tal-axħar mit-sena ma kellix. Alla jibirek nitalmu fuq iż-żmien preistoriku. U bat ġarra l-ħart mit-sena ta' Malta ħad ma kellu. Skola żgur ma minniex, ma nafx issallum. Ma l-ħar mit-sena għax kien periodu naqa politiku naqa bes, nefetaw li nitkellmu fuq, ma tkunx taf minn fejn ġejn l-affarijiet. Naqbel. Mela, the era of multiple parties, mela biex natukom naqra ta' fact check dwar dak li konet ngħidu dwar it-tielet partit u r-raba' ħames apparentament. In the early days of Malta's self-government, it was common to have several parties represented in Parliament. In the very first election under the 1921 Constitution, 4 parties won seats: Unjoni Politika Maltesa, Constitutional Party, the Labour Party, Partito Demokratico Nazzjonalista. As late as the 1962 general election, just before independence, 5 different political parties successfully elected representatives to Parliament. Issa ovvjament għet jirrit jistaqsi numru ta' affarijiet jekk wara l-indipendenza, wara li Malta saret Repubblika, jekk il-Kostituzzjoni nbidlitx b'mod fundamentali li tiffavorixxi iż-żewġ partiti, ma nafx. The two-party dominance. Tal-naqra fuq, Gary. Up and away. Following the 1966 election, Malta transitioned into a rigid two-party system. For over 50 years, the only 2 parties to successfully elect candidates were the Labour Party and the Nationalist Party. The question is why? Did anything change? Inbidel xi ħaġa fundamentalment in Malta's electoral law? Yes, absolutely. While Malta's transition to a strict two-party system was directly driven by the intense polarization of its society, the government enacted several major structural, legal and constitutional changes over the decades that effectively locked third parties out of Parliament. 1981 crisis and bonus seat amendments. This was the most significant legal shift. In 1981 election, the National Party won absolute majority of the national vote, but due to the electoral district boundaries were drawn, the Labour Party actually won more seats and formed the government. This resulted in massive multi-year political crisis. To prevent this from happening again, the Maltese constitution was amended in 87, 96 and 2007. The rule is a mechanism was introduced to award bonus seats to the party that wins most first preference votes nationally, guaranteeing they had a majority of seats in Parliament. The catch, these constitutional safety nets for strict proportionality were written so that they only apply if exactly 2 parties were elected to Parliament. Ġifiri, di perikoluza, li jgħid, perikoluza fis-sens illi jekk jitilgħu 3 partiti fil-Parlament, dik il-liġi ma tapplikax. Imma ġaġrat. Per eżempju, darba l-oħra jidir li l-Green Parties, jew wet mit-terrat partiti, kellu iktar voti minn nies li ġew eletti b'dak il-mekkanizm li daħlu biex daħlu iktar nisa. Le, ma dik ħaġa, zom. Inti titkellem fuq national quota, jew titkellem fuq kandidati. Both in essence, għax inti jekk inti għandek partit li ġab iktar voti minn nies li daħlu bil-kwota. Zom, Malta m'għandniex national quota.
x'kienet dik li għamlu meta daħlu iktar nisa? Inti qed titkellem fuq il-gender corrective mechanism ċar. u fuq il-problema li kellha x'isimha Sandra Gauci. Sandra Gauci kienet ġabet ħafna iktar voti fil-verità minn uħud minn nies li tela fil-parlament. Imma li ma di problema differenti, di ġifieri. Jekk jitla t-tielet partit, sewa, u t-tielet partit, jekk jitla t-tielet partit, dak il-mekkanizmu tal-bonus seats, li mandu xejn xaqsam ma tal-gender, ma jiskattax. Iġifieri, jekk kif jiġu il-distretti ikun hemm parti A li jġib iktar seats imma inqas voti nazzjonalment, xorta jirbaħ dak. Għax dak il-mekkaniżmu ma jiskattax. Tum, immaġna bro, Immaġna, gwerra tkun, Gwerra tkun. Aħjar ma qrajt xejn il-lejla? Għamlu l-egrok. Isma, nsibu l-aqwa konklużjoni għal dan il-podcast, se tkun. To end on a positive note, you're talking to the wrong person. Not necessarily positive. Iktaqra n-notes tiegħi kollha naqa ġifieri da. Le, bro, assolutament ma naqbilx. Mela, jiena sibtek il-lejla ultra pozittiv, ultra tfajt ħafna onus fuq l-individwu, illi jisma' tkun disciplinat, tifhem illi. I mean, mostly it's quite positive your outlook. Le, għal titfall onus fuq l-individwu, għal ħaseb l-ar ħaġa li tista' tagħmel hija li bil-mal titħalli l-anomija telbek. Ġifieri li tħalli dal-feeling li inti m'għandekx ebda autonomija u aġenzija f'ħajtek jagħmel bik. Ma tistax tgħix ħajtek hekk għax mhix ħajja. Fil-fatti Derek Hyme meta beda l-istudju fuq l-anomija, fil-verità studja s-suwiċidju biex tara vera beda fatt il-ktib jismu Suicide ħalex fil-1896 jew xi ħaġa hekk. Ġiju kienet jistudja s-suwiċidju lider meta kien hemm dak kien żmien tar-rapid industrialization, so what l-industrial revolution. Ma l-industrial revolution kien ġej apparently kienu jizdidu sew l-ammont ta' suwiċidi. U studja xed jikkawża ta' suwiċidi. Skopra insomma li hemm qisu 4 mekkanizmi għas suwiċidju: fatalistic, egoistic, altruistic u anomistic. U minn hemm ħarġet anomic, ekku. U minn insomma skopra li essaċ għamel studju bej qabel protestanti mal-kattoliċi. Il-kattoliċi jemnu iktar fir-reliġjon kollettiva, jipprattikaw il-reliġjon flimkien u skopra l-kattoliċi kellhom inqas rata ta' suwiċidju mill-protestanti fej ir-reliġjon kien iktar individwalista. Allura jisu konkluda li l-idea ta' nies li jagħmlu affarijiet flimkien tipproteġik mis-suwiċidju. Fil-waqt li fin soċjetajiet li huma iktar individwalisti kellhom propensità ikbar għas-suwiċidju. Minn hemm ġiet insomma. So definitely ma tistax tħalli inti li tħalli daw il-feelings jagħmlu bik u tipproteġi ruħek billi kemm jista' jkun tipprova tkun parti minn komunità li inti tħossok li għandek ċertu aġenzija fid-dinja. That what you do matters. Issa whether it matters only to you or to other people, but it matters. Tifhimni? U dak is-sens ta' meaning titġibu minn ximkien. Sa kiġġibux mir-reliġjoni, kiġġibux hopefully mux minn partit politiku. Sfortunatament. Lele, għaz ħammerik oħra. Thank you. Għanzi, t-nimmaġna r-rila d-dej bil-violini taħtu. La jidda xtiqara li n-nis jisibu jipruvaw jgħamlu jtejbu kem ħajjetom u kem ħajjetta madwarom. Teni, darba konna tkellimni għadi, u jim naħseb bellaħtni inti bil-risposta tijak, fej jien nħoss sens ta' responsabilta li inħalli d-dinja ħjar mill-li sibta. Inti għat ma tħossux dak il-responsabilta, il-sens ta' responsabilta. Ma ħoss dak il-responsabilta. Ekkon daqt li konna niklu tani jenu zmin antik konna jenu il-mara. I feel like I'm being misquoted. Le jena ħoss ħafna Alex kantajt li għaxat if anyone should feel that sense of responsibility, nimmaġna u inta xbxolok vera t-prova. Jo kontet tajda intu għattu jgħammer Jabbal. Jista jkun, if it's the case, I apologize.
L-għalajn uħossu sens ta' responsabilità li jisu aħna privileġġati li jiexna ħajja tajba. Uħossu sens ta' responsabilità li forsi nejn minn mux ta' dimmin ommi ġeja kompletament ġifini. Li t-profa tejn minnu ommi kienet tajti sektu tejn minnu għar minnek, kelma kera tejn minnu għar minnek, imma l-spirtu taħħa u li inti obbligat li tagħmel il-ġid li ta' madwarek u li d-dinja tipprova tejjiba mhux tagħmel għallar. Tieni. So nħoss ħafna dak l-obbligazzjoni li jsek b'xi mod you try to make the world a better place, not a worse place. Even very small things. Naqbel bjek. L-unika contention li għandi b'dak il-ħsieb li inti ma spremejt xejn minn dal-ħanajt li hemm kultant din it-tendenza f'ċertu nies illi jiddeterminaw li huma ħajkunu qawwa ta' bidla radikali u pożittiva fis-soċjetà. Però magħhom infushom ikunu m'għamlu xertu ma rriżolvew xertu affarijiet. Kultant isir ukoll għad-detriment tal-familja. Ikun hemm din it-tendenza wkoll f'nies illi jagħmlu affarijiet tajbin ħafna s-soċjetà li jibdew jidentifikaw l-ewwel qabel kollox ma' dik il-persona. Persona wkoll. Savior complex. Is-savior complex. Eżatt. U meta tinvesti wisq fis-savior complex tkun qed tonqos b'nadi oħra. Fuqek personali, fuq nies li huma immedjatament dipendenti minnek. Allora jiena nemmen illi huwa hija missjoni tajba illi eventwalment tkun ta' appoġġ lis-soċjetà li tkun ta' qawwa tajba fis-soċjetà. Però nemmen ħafna wkoll illi sa ma tasal biex tkun ta' utilità l-len minnek innifsek minn dar tiegħek, l tagħmel dak it-traġett li saħħalek innifsek, saħħaħ ir-relazzjonijiet ta' man-nies l-iktar li huma qrib tiegħek u dipendibbli, jew jiddependu fuqek, u mbagħad bla dubju ta' xejn tagħmel. Ifhimni, jien nara di il-missjoni messaġġ bħal kapitaliżmu, fis-sens li jien nara you're not out to improve society, I'm not out to improve society. I'm out to be the best version of me. And by being the best version of me, I can make society better. Tifhimni? Imma nipprova kemm jista' jkun li dak li nara li huwa l-aħjar tiegħi ukoll ikanġi li huwa l-aħjar mas-soċjetà. Ġifieri, jekk jien nara li l-aħjar tiegħi huwa li nkun businessman u nagħmel il-flus u nġina il-pija tan-nies, hemmhekk I'm being the best version of me, but għad-detriment tas-soċjetà. Fil-what? If you can be the best version of you, while also proving to be good for society. 2 in 1. Those things should run in parallel. Il-kapitalizmu ekku suppost li inti tagħmel il-flus għalik, waqt li tagħmel il-flus għalik qed tgħin is-soċjetà. Iva u le. Jimpjegaw in-nies, iħallsu t-taxxi. Ejja mela. It-taxxi jmorru biex nedukaw. Bumba sejjer il-kapitalizmu, kemm għandna fejn naf ħwienet li biħu l-kodba versus ħwienet li biħu l-covers tal-mobiles. Imma mhux dak li jrid il-poplu. Fissiex li huwa tajjeb. Jiena dak huwa li xi mal-kapitalizmu. Fundamentalment, il-libertà hija il-valur suprem, iġġilidna ma nafx kemm l-oligarkija rejid, nies autokratiċi, dittaturi biex aħna jkollna l-libertà tal-għażla, jekk in-nies il-maġġoranza trid il-covers tal-mobile, tuħu il-covers tal-mobile, laqwa lili. Ħadd ma jmissli il-ħanut tal-kodba. Jagħmlu li jridu. Minti qed tinjora l-eġemonija dik hija problema. Imma allura jien kif jien minix suscettibbli għall-eġemonija. Għax m'intix suscettibbli, qatt suscettibbli għall-eġemonija. Ma tistax taħrab għall-eġemonija. X'in id-definizzjoni ta' eġemonija? Eġemonija hija li hemm sistemi li jaħdmu minn wara l-kwinti biex jiddettaw inti kif tgħix il-ħajja. Imma pereżempju jien għandi cover ta' mobile ma asnaf
minn fej xrajt u jek xrajt. Kemm jiswa l-mobile tiegħek? Xie €1000. Tiegħi jiswa 120. X'jagħmel aħjar tiegħek minn tiegħi? Il-kamera. Għalek xrajtu. Tista' Il-kamera. tiġġustifika ġifieri li tom fuqha. Ma titqis il-xogħol tiegħi x'inhu. Fair enough. Ġifieri dak kultant naqbdu nitfa' fuq stand u nagħmel biċċa xogħol bih. Ġifieri dak għalija għodda ta' Investiment. Imma meta tnajt li jiena mhux suscettibbli għal ġemonija, ġifieri meta nħares lej sħabi. Thank you, Mirko. Meta nħares lej sħabi u narahom jonfqu flus fuq xi portmoney għaw xi handbag li jiswa daqs xar paga li imorru jisifru ċertu postijiet biex jieħdu ritratt tal-Instagram. Biex naf li hawn nies li huma suscettibbli ħafna liha. Yes. Imma Krejajna sistema fej dik is-suscettibilità mhux tal-li tal-li ġifieri nżidu għaw nippuxja u naraw kif ġifieri nġellu n-nies jixtru ċuċati li m'għandhomx bżonn. Issa, jiena nemmen illi kulħadd għandu dritt illi għażel dak li jrid, issa jekk huma ddeċidew illi l-velenu tagħhom u dak, forsi l-velenu tiegħi huwa nqawwiski pereżempju, minn ħajjen daħalli. Fl-aħħar mill-aħħar, kulħadd fattih. Le, jiena live and let live, dak mandra kbir tiegħi, live and let live. Sakemm li qed tagħmel int mhux qed jindaħal li qed nagħmel jien. Imma sfortunatament u titkellimni għadha rodu li aħna we are creatures of comparison. Diffiċli inti tgħix. Kif jiena Inti sifer. Jiena kont meta kont żgħir. Sawa kont irrid nkun jien naf pereżempju jekk xi ħadd għandu l-Air Jordan, irrid l-Air Jordan, jekk xi ħadd xtara l-flok ta' Shaquille O'Neal, irrid l-flok ta' Shaquille O'Neal. Però tikber u timmatura, però titgħallem. Però għall-aħħar nibqgħu nagħmlu dawk li żbalji kollha li konna nagħmlu meta konna sar. Eventwalment tittifhem illi għandek ċertu proklivitajiet fik ta' ejra, ta' rabja, ta' tissesma kulħadd, ta' materializmu. Tajt isma' jiena għandi bniedem għandi dawn il-tendenzi xejn favorevoli sa jitfawni f'ħafna inkwid. L-aħjar narafhom, know thyself, u nagħmel deċiżjonijiet għabbażi anka ta' daw il-limitazzjonijiet li għandi. Kemm nies jagħmlu għandek il-ħaġa? Affarihom. Ejja, issa inti forsijiet mhux suscettibbli ma ħafna nies huma suscettibbli. Social media ma tgħinx. Le, jiena kont suscettibbli u għamilt ix-xogħol biex ma nibqax. Ija, le, ma kemm nies jagħmlu dak ix-xogħol biex ma jibqgħux suscettibbli. Jibdew jagħmlu dak ix-xogħol. Fil-verità qas biss hawn jeżistu influencers kieku nies jagħmlu xogħol biex ma jkunux suscettibbli, mal-verità hija u d-dinja turik maġġoranza tan-nies huma suscettibbli, they buy into these things. Imma is-soluzzjoni għalik x'inhi? Illi l-individu isir iktar b'saħħtu u jaraf illi hemm isma' id-dinja mhix perfetta jkun hemm jipprova jipperswadik ta' ċertu affarijiet li mhux għajb għalik. Jew li ikun hemm ma nafx ta' board ta' ċensura u li jgħidulek isma' inti ma tistax toqgħod turina li għandek Lamborghini ġiebi. Għax hawn min għandna jieħu għalih. Jew hawn min daħħala f'moħħu illi irid bil-forsi l-Lamborghini. Nistanti kienu onest answer jew inti autokratiku u inti tgħidlu. Jien autokratiku. Jien kikun nibbenjhom dawk l-affarijiet. Jien kikun nibbenja kull tip ta' aċċess. Ċi qas jeżistu Lamborghinis fid-dinja ideali tiegħi. Le, ħażin ħafna. Importax, m'għandix opinjonijiet li huma. Fl-aħħar mill-aħħar ġifieri vera u nies li huma oxxeni, sewa, illi għodu jfanflu bil-Lamborghini, sewa, però fl-aħħar mill-aħħar il-Lamborghini wkoll hija opra tarti, hija opra t-inġenerija. Nħalli għal ta' minnhom bħala forma tarti, ma mhux biex in-nies jgħodu ma jekk sekonda, ma jekk jiena niddeċiedi, jiġri mbagħad fejn ħati għafdi. Jekk jiena niddeċiedi isma' għamilt skos flus f'ħajti għax ħdimtu kont bil-għaqal u ma nafx għamilt il-flus. U nixtieq nixtri għal pittura ta' Van Gogh. Tgħidli le għax dik għandna eċċess issa ħadd ikunu jafu il-pittura ta' Van Gogh u issa ħajqbadhom id-depression. Ximkien nifu. Le, għara. M'għandix kontra n-nis li għandhom flus. Jien għandi ħafna kontra n-nis li jħordjaw il-flus. Li jitfaw flus fostijiet fejjif u jkunu parti mill-ekonomija, dik it's a big no-no għalija. So, it's against the whole principle of capitalism is to put money out of the system of flow. Li l-lum għanna ħafna sistema kif namluha.
Tenni, għalija da kollu tax evasion, tax avoidance ma jeżistix. It's all tax evasion. Whatever you do to take money out of the system, you're screwing the system. So, li għab problema gbila li għanna fid-dinja l-lum, manżom. Imma mbagħad li inti create market li it excludes a lot of people, right? Sort of the luxury market excludes a lot of people. Probably doesn't provide a lot of jobs. Probably, I'm saying, m'għandix idea. The automotive industry. I'd create a bit, kemm jibjaw luxury cars versus karozzi normali. Imma dal-podcast jippjega 3 minnix, nkeċċu għax ma npjegawx ħafna? Li ma kan fat li per eżempju, jekk miflok xtrajt luxury car. Għax ma namlux kif ta' Adam Smith u inti reinvestejtu f'taħt kumpanija oħra. Adam Smith minnu? Adam Smith. Kbir ta' Adam Smith. Għadni kif dajt. Għadni kif dajt. Għadnisti, vera, asħan. Int fadax minnu Adam Smith. Il-pija tal-podcast tekkan għamlu. Kitab il-ktib tal-kapitalizmu, ġifiri għadin nejxu f'din id-dinja ħabba Grazzi għal-gbir ta' Adam Smith. Adam Smith kien ħassib ta' barra minn hawn, gaj. Ija, ma madnix nejxu f'dik id-dinja, nkunu għanesti li l-kapitalizmu għala Adam Smith madux jeżisti. Mux it-tort tal-gvernijiet. Please. It-tort tal-gvernijiet. La reforma tal-kapitalizmu huwa kroni kapitalizmu. Li inti tieħu t-taxxi tiegħu tiegħek u ta' kulħadd. Mbagħad ikollok kumpanija li tkun qrib il-gvern u mhux għax iżid xi tip ta' valur lis-soċjetà max hija qrib il-politiċi. Il-politiku jiddeċidi isma' dal-flus kollha li l-poplu tefa' fil-kaross nazzjonali. Ejja ntuhom il-ħabib tagħna. Hemmhekk jitfattaw il-kapitalizmu. Imma il-kapitalizmu f'dak il-każ m'għandu ebda responsabilità hija. Le, ħażin ħafna, imma l-equation hija l-equation minn il-politikantik ma taħdimx. Jiġri jiena għalhekk għandi ħsieb illi inqas m'għandix brutaxxi iktar aħjar għax inqas ikollhom xi sirqu. Direct employment by Mercedes jimbigaw 166,000, BMW 149,000, Volvo 43, Jaguar Land Rover 38,000 employees, Porsche 40, u le, sostanzjali. Minn daw kollha l-unika li jagħmlu actually luxury cars huma forsi Ferrari u Bentleys. Anka BMW. Jamlu biss luxury cars. Mux unikament. Jiddependi luxury car xi tidu tgħidu. Ferrari Instacar. Eżatt. Ferrari u Bentleys. Porsche, Ferrari, Lamborghini. X'ħatajlhom il-dawk il-50,000 ruħ. Vera jaqsmu li qalbi li ħanajlek. Ġejt il-lest keċċi 50,000 ruħ. Le, u trid intuk iktar seta tal-istat. Mela, inti, jiena, għalla ħariskol, għalek jimma nħorċa l-politika, għax għalla ħariskol li ridni fideja, ma trid tkun xejx pajis li nħuħsibu jiena, xien autokratiku. Naħseb, ma dit provajnija u di tal-autokrazija, di li nillimitaw. Ma, il-problema hi li l-idea li nillimitaw l-innovazzjoni u l-potenzjal uman biex kulħadd ikun iktar eku, provajnija. Le, ma stenza, kwat jassoċja li l-innovazzjoni tiġi biss minn flus. Dik għalija hija vera unfair għall-ostja. Għadni kemm qed ngħidlek li xjentisti mhumiex motivati minn flus. Xkun mhux forsi. Ma l-laboratorju minn ħajħallas għalih? Il-laboratorju minn ħajħallas għalih? Il-fejn. Il-gvern minn fejn ħajġibhom il-flus? Mit-taxxi. U t-taxxi minn fejn ħajġu? You know where this is going? Le, minti qed tgħid li minar, le, intkom qed tagħmlu l-assunzjoni li min qed imexxi l-innovazzjoni għalih irid jagħmel il-flus minn dik l-innovazzjoni. That's the assumption. Jien qed ngħidlek illi ħafna mill-innovazzjoni kultant isir with a profit incentive. Yes. And I agree. I strongly disagree with that. Għax I think people will invent regardless. Elon Musk, meta vinta SpaceX jew Tesla whatever, għatlu isma' flok biljonarju ħasir miljonarju. Ejlek xorta konna għamela.
Ma xorta kena konom profit incentive. Ija, fair enough, ma m'għandekx għalfejn. Ma zommex, inti ma tistax tagħmel dawk iż-żewġ claims. Għandi claim 1 kienet mhuwiex il-flus li jinċentivaw il xaħat bħal Elon Musk biex jagħmel l-innovazzjoni. Jien ngħidlek ovvja li Elon Musk irid jagħmel il-flus. Mbagħad il-mistoqsija l-oħra li hija supplementari, mhix il-mistoqsija ċentrali, hija jekk flok ikun biljonarju ikun miljonarju. Ikun orajt ma dik hija mistoqsija differenti. Ma kienx se jagħmel l-innovazzjoni li jagħmel mingħajr ma ikollu l-inċentiv tal-profit. Jiena naħseb illum sfortunatament ħawadna l-inċentiv tal-profit ma bżon tal-innovazzjoni. Naħseb most innovators will be innovators regardless. Għax it's in their nature to be creative, to be disruptive, to do something new. I agree completely. Pero naħseb li there's a structure that those people need around. Yes, and that structure comes from money. And the money comes from selling that thing. Yes. And getting a profit so we can invest it back into Tesla or yes, fair enough. Ma naqbilx ma ħafna nies jgħidulek li essu per eżempju xaħat semma kien daħlu wealth tax li per eżempju li naħseb ħajdaħlu għal Kalifornja li jekk inti taqbess ċertu miljoni ta' flus jibda jiċċarġawk bil-50% or 70%. Ħafna jgħidulek u jekk tiċċarġani bil-70% jien nieqaf immur ix-xogħol. Bullshit man, inti jekk taf tagħmel. Le mhux hekk ħajamlu. Ħajamlu. Jitilqu. Immur xie, flajtu. Per eżempju, kiku jiena ta' autokratu li jien, ma ħallikx. Titlaq. Le, ma tistax titlaq mill pajis. Izdik ġvinti għamilt ħajtek għawek għamilt flus il-biljonarju minn fuq dal-gvern dis-soċjetà. U bat ħat titlaq għant li s-għamilt flus zeggek. Le, ma jien għamilt flus f'din is-soċjetà. Sara minn jaħseb li jien għamilt ċemiljon. Sawa. Il-prinċipju. Jiena għamilt flus din is-soċjetà bil-patt il-kondizzjoni li ħatem taxxani b'20%. Jiena impjegajt 5,000 ruħ, 6,000 ruħ biex nagħti servizz jew nagħmel prodott. Jiena għamilt business plan ta' 10 snin, investejt ġidi, saħħti, l-ansjetat kollha tiegħi. Mbagħad tiġi inti u tgħidli isma' taf li kont ħanoħodlok 20%, ħanoħodlok 50%. Taf, għas tibqa funzjonabli il-pjan? Forsi tijak. Mux forsi tijaj. Ta' kuħat, tajden. Mux ta' kuħat, imma zgur li jazistu dawk in-nies u zgur li għandhom id-dritt illi jaqdu l-kumpanija tagħhom u mmorru band oħra. U mbagħad ħajkun hemm stat, Malta, li għajdlek isma' 5% narranġaw jew. U ġu għawek jifsku bil-5%. U jgawdi kulħadd u laqwa żmien. Għawdejna. Dik ma nabiex maħħa per eżempju. Jena li l-ħarbieċa kienet ċajta, imma li inti f'daqqa waħda taqbad tintaxxa bil-50%. Le, mux daqwan ma naħsibx tista taqbad. U plus, tittara x'tib ta' għed, bil-being a bit naiv, da' ovvijament jittarget jaw ċertu kumpani li hija ċara li jifilħu dak it-tip ta' taxxi. Flimma d-dinja, il-politiku, illi għamel ħajtu jamministra flus ta' ħaddieħor, huwa kapaċi jagħmel assessment fuq il-flus privati ta' kumpanija. Ma tantx nara. Jekk inti taffordja tiftaħ offshore account. Taffordja falla sektar taxxi. Dik naqblu. M'għandekx tiftaħ offshore account. M'għandhomx jeżistu offshore accounts, imma Eżatt, bilna, fuq dik billa, xie inti qed tagħmel flus din is-soċjetà. Mela inti għandek l-obbligu illi jekk qed tuża daw it-toroq, qed tuża l-isplarijiet, qed tuża l-elettriku tagħna, qed tuża l-itfal battom għall-edukazzjoni għal. Tħallas. 100%. Però ma tistax li jiena ġejt qed nissogra qed nimpjega lin-nies u f'daqqa waħda inti tiddeċiedi għax nista' naħseb dawk qed jagħmlu flus. Toħdilhom bil-50% għax onestament żgur li jkun hemm kumpaniji li għalihom fil-business plan tagħhom ta' 10 snin daw nagħlaq. Case in point. Portelli tixtri tim Taljan. Sawa? Ġidda għamel il-flus minn fuq dar il-Maltin. Malta iktar li bieħ. Il-flus minn fuq dar il-Maltin. ħajħu dak il-flus, jitfaħħom l-Italja. How is that helping the Maltese economy? Ġib taxi new li jena. Mela, sekonda. Ejja nitkellem fuq il-prinċipju għax fuq
Joseph Portelli ovvjament hemm ħafna affarijiet ta' permessi u sebaħu dal. Il-prinċipju Imma huwa li jien għandu inti- businessman X minn flok nodu nitlu fuq il-persuna. Yeah, Sewa, that- jien that- għandu fuq businessman X. Li da għamel il-flus tiegħu Jaw jisponsori għal-podcast. darba provajt nġibu fuq il-podcast. Probably jiġi ma jistej. Le. Ma ħsibx li għalijiet u għamek. Għalfej, ġo. Le, ħalluwa d-darba ħalluwa. Inti u ma tanċi xop namel tal-medja jena, ma tanċi xop namel l-kwarta warajtu fuq ta' Mark. Ma xalfej, Mark jafdaw iktar minni. Ma xalfej. Ma xalfej, wiċi ikraħ. Konet najdu, mela, Businessman X. Businessman X jgħamel jinnaf biljun fis-sena ibieħ prodott f'Malta. U miljon u parti mill dak l-arranġament huwa li ma 15%, 20% minnhom ma nafx kemm iħallasom lill-istat Malti. U da iħallas dawk l-20% lill-istat Malti. Mela l-obbligu tiegħu kien 1. Jagħti servizz lill-pubbliku Malti. Taħ. Ma fotta l-ħat. Il-taxxa ħallasa. Il-vat ħalsu. L-enna jħalsu. Jekk imbagħad sab opportunità f'territorju barra minn Malta, wara li qiegħda l-obbligi kollha tiegħu lejn it-territorju, ma nsib ebda problema. In principle naqbel miegħek. Imma U int kapitalist. l-idea Int kapitalist daqsi. Ija, ma biċċaj jekk inti Wana ħana x-salvana waqt il-economic crisis, mux li ħafna mill-flus Malta jibqaw investuti Maltin, allora kellna ħafna, tenni. Jien nara li jek inti flus ta' dik is-soċjetà għandhom jibqaw dik is-soċjetà. For proper capitalism to work. Minti għax razzist, għax tobot Italjani. Italjani ma għamlomx. Etta, battu. Diki, il-mibeda li għandek, il-mibeda li għandek. Italjani. Le, ma ifni, don't get me wrong, sa. Don't get me wrong. Batta miskin ma siħbi li jett jiprofa jiftaħ biznis u naħsaħali ħaxħatta, għax jien jasbun li kontra businessman. I'm not against the businessman. I'm against businessmen that then leverage their power against the government. Yeah, that's what I'm against. The problem is that we have a government, naħseb jien. Because if they have nothing to leverage. I would like to agree with you. What's the other option? My other option is have an AI government, which I think is the smartest thing to do. As AI is an amazing administrator. And we need an administrator. We don't need a government. We need someone to administer the public coffers. Aħna nadar flus pubbliċi, irdu namministrawm l-ħjar mod. AI l-ħjar, mtax tixtriħ, ċistajglu xandek bżon, jgħamil pjan, ħammur. Mandek bżon u kol policy. Ġviri, I'm excited by your idea. I like your idea. Itteħ policy, għajlu ħana rridu naslu. Ġviri, il-parlament xorta jkollna. Ikolla parlament biex jiddeċiedi il-policy feħamorru, ma mbagħad bħala amministratur li buwix ma jistax ġigorrot inti l-AI. Teni, amministra li daw il-flus għara int, aħna rridu naslu għaw, għara kif sa naslu għahir mod kif naslu. Meċi jint. Teni. Għandi idea oħra għall-AI, għandi idea tajba ħafna. Alright, ummorra. Diju ħanaru. Alright. Issa. This is going to make me very unpopular. Imma oħra, vera ma taffar li mux unpopular, sissa. Jien nemmel li għanna morru l-ura għal single income household. Which would help a lot society. I'm not saying women go back to home, but we should. Today it's become an obligation that both people work. It should become an option. Maħan ixad najlu li AI will render many people redundant. Mela, neħi dik il-workforce li tintileft mullu għaddar u l-extra wealth produced by AI. Inti ħpagi n-nis li jibqaw ix-xol. Għanni inti, aħna ġġara meta ndaħlu n-nis għax-xol, tkallimni għaddi dal-rodu, l-workforce id-dubjat. ċi inti mort minn għandek workforce ta' ma nafx kemm ta' X, ta' għal-2X. U għal-2X. Ġġara, minn flok talat il-paga ta' X. Minna divide by 2 u tajni għazawx minn nis. Għax kieku l-workforce kienet tkun nofsa u kellna bil-force supply and demand nollu l-om il-paga. Il-nis li baqaw fil-workforce. Flok, we divided the wages in 2. Jo għamilna l-affarijiet jiswaw il-doppju. Probably both, let's be honest.
To the point li ġibni għal you need 2 incomes to make a single decent income. Min flok, I would go back to having 1 single decent income and 1 person can just stay at home. And you want people to have families. That's the answer. You know, one of the big people not having families, mandomx ċans ikollhom familja. Tenni. Din osservazzjoni, iż-żewġ osservazzjonijiet huma leġittimi. Li n-nies m'għandhomx ċans għall-familja huwa minnu. Għax ma sibx li hija problema ta' flus as-saċ, hija problema ta' li l-aspettativa hija li jitnej naħdmu u li ma nafsibx li għal ħafna nies hija fattibbli li persuna waħda taħdem. Ekku, ma tlaħax mal-ħajja, plain and simple, ma tlaħax mal-ħajja, ġifieri. Ġifieri, we want to put AI to good use, you know? Make people redundant, but then increase significantly the pay of people that stay in the workforce. So, għaxat jitkellmu fuq il-universal basic income, mux naf jiena paying people to stay at home. Don't pay people to stay at home, fair enough, ma d-nis li jibqaw jaħdmu tijom paga li hija, you know? Ta' barra minna. And I would, ta' komunist li jen, ta' soċjal, li dejjem najd, li housing, Malta we're lucky, housing, education and health should be a given. Di li naraw għajsu l-gvernet jagħmilna xi pjaċir li tira daw l-affarijiet. This is what I meant by basic human dignity. Housing, health and education are the minimum li kull uman missu jiġi garantit. Minimum. Partikolarment f'soċjetajiet fej qed jiġu ġenerat il-flus. Ekku, ġuri, il-fatt li għalija pajjiż bħall-Amerika hemm daw l-affarijiet li mhumiex garantiti. Tiġi tgħid li progress, għalija dak huwa l-ikbar regress li nista' naħseb fih jew li the wealthiest country in the world, Bernie għajda di, daw l-affarijiet għadhom jeżistu. Inconcepibbli. Ma GDP per capita mhijiex l-iktar pajjiż wealthy fid-dinja żgur. L-Amerika? Żgur. GDP per capita? Per capita probably Monaco, ma... Le, per eżempju, GDP per capita tal-Amerika huwa iktar minn ta' per eżempju... Imma per capita mhuwiex l-ogħla Singapore, per eżempju. Probably le. Anka ta' Singapore nimmaġna naħseb li għandek. Imma il-verità li probably għax Singapore hemm unemployment rate ħafna iktar baxxa minn tal-Amerika, homelessness, ġifieri you're taking all the wealth and dividing it. Imma għara kemm biljonarji l-Amerika. Ġifieri Elon Musk literalment jista' jagħti naħseb $1,000 l-kull Amerikan u jibqalu 700 miljun. Biljun. It's ridiculous. You know? IQ test, tajjeb. Mela, top 10 GDP per capita. Monaco 256,000 l-ikraħ post li qatt żort f'Ħajti min qed jaħseb li jmur Monaco. Esti Ireland. Mort min mar Monaco? Jien mort Monaco. Ikraħ. Lussu biss. X'lussu biss? Isu m'għandi xejn. Hemm dokumentarju ta' fuq Netflix fuq dak il-nurse li jkun imma le Monaco vera ikraħ anke kif jibnu. Di 2025 biex inkunu ċerti. U jasal Liechtenstein, Luxembourg ukoll rid naqta l-pols. Bermuda żgur x'hemmhekk. ċajta bla sens. Ireland, Switzerland, Iceland, Cayman Islands, Singapore, Norway, number 11. Ġifri Bernie Sanders, nħobbuk. Imma sten, xorta, as a country, they are the wealthiest country. Għax għandhom l-ikbar GDP. Ma GDP titqassam, bejt 300 miljon. Imma biex tara kemm mhuwiex imqassam. Le, imma GDP per capita huwa an average ta'. Ija, għalhekk. Huwa an average bej kulħadd. Immaġin kieku actually kien imqassam, actually kull Amerikana għandu 90,000. Very far from it. Fetta xini leverage wage l-Amerika. Very far from 90,000 żgur. Imma ma ħaltu xilħas mal-bazukas. Ija, bazukas. Dak mux għati emmek, dak mux il-wage, dak mux l-income, dak il-net worth ta' kull persuna. But you would assume that the average income and that should be close. Why? If they're worth that, the average American, then the average income should be around that, because that's what they're worth. Isn't your GDP tipo what you are worth, including like
l-assets li għandek, kemm għandek savings. It's assuming li all Americans have savings and assets. Okay, all right, I think we're meandering into I'm complicated pretty sure- territory. Complicated territory. But in agreement with you, Yes. illi pajis illi abolixxa l-iskjavitu, tana l-kunċett tar-republikanizmu, jipreġa li l-nifsu bħala xi font ta' demokrazija u l-libertà, illi għal żmien twil Kien. żgur li kien. All Hail Hamilton. Ma jagħtix issa is-saħħa Ekku. lill-Amerikani. Mela, ħabib tiegħi, ħanalqu l-podcast hawnhekk. Nirringrazzjak ta' dik il-konverzazzjoni eklettika. Dorna ħafna kantunieri, napologizza l-nies li ġviri bizna minn ħaġa l-oħra u bl-opinjonijiet naqsna bitjaj. Inti ma interessanti, ma interessanti. Nasib sabiħt id-diskutu għom ċertu affarijiet li forsi mhumiex daqshekk popolari bħala idea. U naqbel ma ħafna għajr il-partijiet forsi kemm xej autokratiċi. Il-partijiet ta' l-individu ma m'għandux iċedi għall-anomija, li inti overall ottimist għal fejn sejra on the grand scheme of things l-umanità. Affarijiet bieħna sabiħ. U l-poter ta' komunità, nasib Malta rridu mmorru lura għal-sens ta' komunità li tlifni ħafna, li taf minnu il-neighbor tijak li jissellem, ma fx kemm għandi nies joqogħdu miegħi ma jsellmux qatla tiegħi. Jekk għaddej fi triq taf li toqgħod fl-istess binja. Għajt, hello. Jalla wara dal-podcast. Ejja, ta' stjament, toqtolni dik il-man tlifni ħafna sens ta' komunità. All right, grazie ħafna, Robert Formosa. Cheers, thank you very much. Mela tlaqna.